Se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you. Papà l'americano. Papà l'americano. Papà l'americano. Papà l'americano.
l-iskutella ġejt mingħajra. Hi, sir. Sinjuri, l-ewwel thank you tal-li ġejtu. It-tieni net, illum il-birthday ta' Carmen Vella, fejna Carmen? Ngħidula happy birthday you, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Carmen. Xejrilna, happy birthday to you. U għada l-birthday ta' Marlene, happy birthday you called to you. Ta' dak kemm għandna birthdays. Isma' intom niżlu law isfel. Todu xem fuq. Iskom tiġu tistaħbew. Le ta' ma naqilawx transfers. Ma kunt xi ħaġa. Mela, għandi bżon l-ismijiet, pero għantikom il-rigallu koll. Ovvjament xi rigali tiġu tiġbru on the way out. Mela, number 7. Daw l-olmem ta' Tescoma, ġveru. Xisem qalbi? Evelyn Borch? Borch? Evelyn. Borch inti? Evelyn Borch, veru, l-mama tijaj kienet Evelyn. Number 65. Number 65. Ma niflax nitlaw nizel il-lum. U paċenzja. Inti tellajt ieħor fidek. X'number? Number 15. Il-birthday tiegħi 15. Number 15, please. Jekk ma jkunx, għandi ħafna iktar, jekk ma jkunx jetaw intella ieħor, number 15. Le ħantik, all right, yeah. Ma jimpurtax. Ġi. Mutjula da. Mela, għandi ieħor ta' Tescoma, x'number? Number 50. Kemm għandi żmien ta' parsi. Ivan Manġon. Inżel għalih Ivan għamilli favur. Anke iktar. Mela. Kemm tellajna 3 ta' Tescoma sissa? Min ma ħadux ir-rigal minn daw li tellaw l-4? Inżel għalih Francis għamilli favur. Għax għandi darri naqra ħażin. X'number? 56. Daw tal-Graham Collection u tal-Graham jetaw taġi fi valla pena toħċab ċipa għax jitina 5 rigali kull ġimgħa. Minuta, please. Tamma Maria Stoner, Graham. Number 5. Dik. Number 5. Hawnhekk hawn ftit iktar minn dawn. Marsus fil-pols tajtek lil qalbek
jekk tkellima jispunta dmuħ fajnek mil-kwikeb jekk timmixu tasallek mistoqsija mil-petali ta' ħajtek titraba poezija. Bil-kelma jekk jizzarrat da skit xejn ma jintem bil-kelma jekk tisfina jinixxi baħar dem mil-kwikeb jekk timmixhom tasallek mistoqsija mil-petali ta' ħajtek titraba tasallek mistoqsija mil-petali ta' ħajtek titraba poezija. Dil-blata titbandal fil-ħemda f'nofs Tiġi. tal-baħar jitliet fid-din fejn iltaqgħu is-sekli biex kitbu poeżija li sbieħet ma' żmien. Fuq din l-art fejn il-qedem imbeda qisu l-bieraħ mill-eqdem nedmin kull pont raf fih id-dem u kull ġebla tkanta storja ta' nies qalbedin.
ġew mill-bot l-akbar ġnusu fil-gżira waqfu saltna bnew darhom mill-ġdid kull ħakkim ħalla l-marka ta' riġlu kull fejn rifes bir-rifsa tas-sil U minn blada minn sija bdiet tikber l-art tiġrajja msoqqija bid-dem fil-ħamrija l-kbarat ħolmu l-ħolma ta' buritom bil-fer u fil-hem Ma' tektik ta' qalbi miktar rajt il-ġid u doqt il-ġuħ ħlomt is-sef u smajt il-karba ta' dal-poplu f'qir muġuħ l-ulit kollha tiegħi baqgħu dejjem maqudin bdew jitfit matul kull arqa ferbutan u meħlusin Isom ziffa tas-sajf ġew minn fuqna sekli xjuħ isom rifnu qali u għajna msamrin ma' dil-blada għalta zonqon li qatt ma tmien Malta tagħna nħobbuk għaliex bdemna stejna l-art li rabbitna ma' snin intwellitna fil-bidu issa aħna ġeddidni u tajnik lill-Maltin Jien il-mara tkurija tal-bira Jien it-fajla ħanina tal-lum Jien il-blada li rajt il-ħon tiegħi wara sekli fuq sekli mitmur Aħna żgħażagħ ta' Malta ta' għada Aħna l-aqwa mhux ħomor u blu Aħna warda li fetħet titbissem għax ma tafx le ma tafx li x'inhu Lele tiqbax tistenna aktar lejla Sar ħafna ħin u sara mhux ġej Qisit ħolor qotu għala dik it-tieqa Il-kwikem feġġuri sa ġmielu l-lejl X'nismi xili u qed jitbedu u jidher ajruplan fil-bot għaddej fil-port diħel vapur waqfu l-karozzi imma n-muri saħħat u huk mhux ġej imma n-muri saħħat u huk mhux ġej Min jaf papa għax ġur fitritu Min jaf ejjex waqaf biex jistir Min jaf tilef xi tren qed jistenna Min jaf sabx ħafna xita u ħafna għalik Jew tilef l-indirizz u ftit isir
xejn. Iltaqa mal-bambinu ħadu miegħu u issa telqu il-bot it-tnejn. Jekk qiegħed miegħu nista' nsibu għax il-bambin iħobbni u jgħidli fejn. Iviva binti għala dik it-tieqa għax daħal ġmielu lejl u huk mhux ġej. Għax daħal ġmielu lejl u huk mhux ġej. Għax daħal ġmielu lejl u huk mhux ġej.
سلمتلك بيش نحبك ازدل ما حبيتنيش كلمتك لسنتي عالي وانتي ما فهمتنيش عنيتلك لصباح نوتي من الصباح الجيا وريتك الكالفاريو لمبانا جوا فيا الجبل اتصلنا للجبل ما لقيت وبدلت اسبوعية فكروها تعلموين سيحلك بيش توجبني بكل اسم لنا فين عيات زكام سمعت لهني دم كل مكين وبأسكت مدواري وانتي ما جيت هالكم ينال من حبك كيف ما حبيت الحال سيحلك بيش وجبني كل سهلنا فين عيات ساكن سمعت لهني دم كل مكين وبأسكت مدواري وانتي ما جيت هالكم ينال من حبك كيف ما حبيت الحال وبأسكت مدواري وانتي ما جيت هالكم ينال من حبك كيف ما حبيت الحال يتكلم بتبسمة يحس قلبتك ونار ويحرق دنيا صحيحة بمحبته ليل ونهار يوجب بلا ما يسوت بلا يقلل الجيت يسلت من الحزن في الكروة يرى الجميل أشك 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 يكون وقتك اكبس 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 يكون وقتك الجلجثة توليده الجلجثة شرطي الجلجثة اللي تكسره الجلجثة تقويه اكبس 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 يكون وقتك بحر فلوتشياني ويودوس دموع بتسمنت بلا فلوس يحلي الكليم زورت الروح ما شفتوا الكالشي بلا مية القط اللقط لحد أطراب لما ينتبهت أشك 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 يكون وقتك اكبس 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 يكون وقتك الجلجثة توليده الجلجثة شرطي الجلجثة اللي تكسره الجلجثة تقويه اكبس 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 يكون وقتك
jidlek il-ġurih bix-xejn jimla x-xewqiet f'deżert tas-solitudni bil-pass ta' kiss id-derraq sa ma jażal f'riġlejn il-kurċifiss għaxek ikun poeta ek biss ikun poeta il-Golgota twelidu il-Golgota xortih il-Golgota li tkisru il-Golgota tawwih ek biss ikun poeta ek biss ikun poeta ek biss ikun poeta. أنا اثنين الأول دربا عرايس لي سحرنا من شورشين عرايس لي ممشين لي سيفردنا عرايس لي نحلمو بالمالتي يطفي ترايس بيوت لنتايرو في سويج لما يشيش ما توليسمي زوج كوي كبلين التالو كل فلاشيا وناسو فوقكم نايم كل عسيس اثنين من لولي فين انسابو عسيس علي ما نردو عدو عسيس بيش الدم لشردنا احنا ما يرجع يشردو حدو المحور ما بين فلروسية تانا اللي ما يحسر بشين أبدا كلور المحور ما لي مش بلو وانقصني حمرا المحور ما لي في سويج بتلك كلور دكتك مرصوص في البولس تايتك لقلبك ياك تكلم ما
kwikeb jek timmixu tasallek mistoqsija mill-petali ta' ħajtek titraba poezija. Bil-kelma jekk jizzarrat da skit xejn ma jintem, bil-kelma jekk tisfina jinixxi baħar dem, mill-kwikeb jekk timmixhom tasallek mistoqsija mill-petali ta' ħajtek titraba kwikeb jekk timmixhom tasallek mistoqsija mill-petali ta' ħajtek titraba poezija. Fuq dil-blata titbandal fil-ħemda, f'nofs ta' baħar jitlieb fid-din, fejn iltaqgħu is-sekli biex kitbu poeżija li sbieħet ma' żmien. Fuq din l-art fejn il-qedem imbeda qisu l-bira mill-eqdem nedmin, kull pont raf fih id-dem u kull ġebla tkanta storja ta' nies
Le. Illum program illi fih fil-bidu tijaw se nintaqaw ma' George illi kien magħna l-ġimgħa l-oħra, pero jgħat magħna illum għaliex propju kien hemm sentenza tal-qorti li sabitu mhux ħati tal-akkużi li kellu kontrih u llum se nintaqgħu miegħu naraw mhix xadda. Mhix jgħaddi persuna li jgħaddi minn dil ħaġa. Mbagħad għandna lil Claire illi se jintaqa' magħha Mark illi qed tikteb dan il-ktieb u li hija storja li nista' ngħidilkom hija storja inkredibbli illi għaddiet minnu Claire. Mbagħad fit-tieni parti tal-programm għandna dibattitu dwar il-budget. Se jkollna magħna lill-Ministru Zammit Lewis, il-Ministru tat-Turiżmu, se jkollna lill-Viċi Kap Beppe Fejna Kadami u lil Carmel Cacopardo mill-Alternattiva Demokratika. Dibattitu naturalment jaħraq li se jkollna hawnhekk inkunu magħkom minn hawn ftit ieħor ibqgħu hemm. Testing, testing one, all right, hello, testing 1, 2, 3, 4, testing. Qed tismawni jew? Reklami waħna. Hello, testing 1, 2, 3, 4, testing. ċaċfu jekk smajtuni. Ftit qed jisimgħuni għax ftit ċaċfu. Ejja, ċabċipa kbira. U mu daqsxejn minn hemm.
Mela nilqakom għal-programm tal-lum aktar tard wara li niltaqgħu ma' George Tabone għandna l-istorja ta' Claire, l-istorja li nrakkomanda li anke liż-żgħażagħ li jaraw minn xi għaddiet u biex ma jgħaddux minn li għaddiet hi. U mbagħad wara għandna id-dibattitu dwar il-budget. Mela, nilqak magħna George. Sellimlek, grazzi. Ġimgħa l-oħra konna. Dak is-sabiħ tad-demokrazija. Imma illum qed mistieden hawnhekk għaliex 3 snin ilu inti ġejt akkużat illi l-qajt għandek deb misru u nhar l-erba' ġejt illiberat minn kull akkuża illi kellek. Grazzi. Dikinhar l-erba' qed tistenna s-sentenzek meta qomt filgħodu x'ħassejt? Minn filgħaxija u minn ġranet qabel u matul dak 3 snin kollha kelli ċerta ansjetà, mhux ovvja kelli ansjetà
ġejt qiegħed impoġġi f'sitwazzjoni li ma żiltxien. Il-fatt li inti tkun innoċenti iktar taffetwak, imma għandek xi ħaġa li hija plus. Stramba ngħidlek li ma kellix biża' minn day one, għax tant kont konvint mill-outcome tagħha. Bħala biża' ma kellix, imma ansjeta kelli wkoll pereżempju l-fatt li ma dawn it-tul ta' 3 snin ma tistax in-nies toqgħod tispjegalhom x'inhi ġara, nissemaw hekk u allura Żammek sotek f'dat 3 snin illi. Tar-ħaġa li jiena għall-grazzja Alla blessed familja eċċezzjonali, fimt? Għandi naħseb kulħadd l-ommu jara speċjali, ma hija speċjali dejjem kienet hemm. Għandi żewġ titfal. Nagħti eżempju, pereżempju, wieħed minnhom meta ġara dal-każ illum il-11 kellu 8 jidħol fil-kamra jarani naqra hekk kwitat jgħidli pa. I don't think anybody can handle this better than you. You're a great man. U allura dik it-tik saħbija. Il-kbir, jiġi it-tifel il-kbir fuqi, per eżempju, u dija affettwatni ħinijiet minnhom finanzjarjament, għax kelli friżar tal-assi. Jadi toqgħodx tinkwieta li għandna ċerti affarijiet materjali nieqsa, għandna l-xulxin, għandna l-familja. Għala dawk l-affarijiet ituk saħħa, bimt, ituk saħħa kbira. U l-mara, li jena I call her the silent rock, mara tiegħi mhux bħali ma tħobbx tidher iktar kwieta. Ma taf li edem dejjem fit-tajjeb u l-ħażin. ċert, ħatħares lura u ħataraw. Inti qed semmejt il-friżar u dik kienet issue wkoll li friżawlek l-affarijiet. Li l-hemm il-każ tiegħi hija liġi inġusta, liġi ma tagħmel l-ebda sens li xi ħadd tipponih minn qabel tagħmillu punizzjoni. Qabel jinstab ħati, tifriżaqlu kollox, jien fil-każ tiegħi friżaw li affarijiet li kienu għandi meta żżewwiġt, affarijiet li tatni l-familja, affarijiet li m'għandhomx jasmu żmien ta' meta ġejt akkużat dil-ħaġa. Ħaġa oħra, din il-liġi, pereżempju, timponi fuqek li trid tgħix paga minima. Ma tagħmel sens, ġifieri, wara l-każ, kieku ġiet kumpanija jien u offrit li pereżempju kariga ta' manager ħabba l-skills li kelli fil-dak. U kont nista' naċċetta, imma paga minima, jekk toffri li paga ta' manageriali, ma nistax noħodha. Ġifieri bla sens hija affarijiet oħra għandek pereżempju kontijiet mal-VAT, għandek loans, għandek overdraft. Int li bl-friżar ma tistax ħallasom, għalla tela li max. U ma tistax tħallasom. Jgħidulek hemm jista' jkun xi okkażjonijiet li tista' tagħmel kawża biex inti jirrilaxxawlek xi ħaġa. Imma inti żammewlek il-flus kif tista' tagħmel kawża? Hija tal-biki, jiena nitlob lill-awtoritajiet li jħarsu leha jiena mhux kulħadd kellu l-grazzja li għandi jien li forsi kelli mineni, familja għeni, missieri u hekk. Hawn nies hemm barra li fil-fatt naf nies li jagħmlu suwiċidju. Naf nies li għamlu suwiċidju fuq dis situazzjoni. Għax ma li mietu, ħelsu l-friżar u l-familja tagħhom salvat. Mhux qed ngħid li b'xi mod nippromovi s-suwiċidju ta' don't take me wrong, għax kif qiegħataw illum rebbieħ minn ħaġa, ma tistax poġġi bniedem. U nagħmel appella in-nies li għandhom ċerta awtorità, mhux qed ngħid awtorità bħala governattiva, n-nies li qegħdin f'postijiet sensittivi, ma tistax int minn wara desk taqbad u tuħu deċiżjoni hekk isek tajda qata pinna, dik id-deċiżjoni jekk minti żgur minnha ħadd tagħmel sara tremenda. Ma tistax il-pulizija, ma tistax il-pulizija għandha dritt il-pulizija tinvestiga, da żgur li għandha dritt u biex tissalvagwardja il-vittmi mill-kriminalità. Imma waqt li qed tinvestiga ma tistax toħloq vittma ieħor għax takkuża xi ħadd li huwa innoċenti. Huwa inaċċettabbli. Issa, inti kellna dibattitu jili li ngħid snin illi min ikun akkużat u għadu ma nstabx ħati il-medja m'għandix iġġib ismu u m'għandix jew isima jew m'għandix iġġib ir-ritratti.
nista' ngħid pereżempju kellna l-każ tal-persuna tal-mużew illi xandruh ma' kullimkien ngħid illi tieni ċansa nispiċċa li ngħid li aħna stidinni hawnhekk ukoll u għażel li ma jiġix. Bħalissa d-dejda di tal-qassis li qed jiġri ritratt tiegħu ma' kulħadd u daw għadu u qed instab innoċenti diġà u liħor jista' jkun illi huwa innoċenti. Inti ma taqbilx, inti tajt għandek tippubblika xorta. Jiena xettiku fuqha, jiena ħadmet kontrija għax fil-fatt imma jiena nemmen li xi ħaġa li nemmen fiha tista' tkun favur tiegħi jew kontra tiegħi, la nemmen hekk hija nemmen hekk. Le, nemmen li għandu il-bniedem jiġi akkużat jiġi muri ismu. Imma jien niftakar fi żmieni li meta kien ikun hemm kawża fil-qorti sotto ġudice, ma kienux jikkummentaw fuqha. Li għandu jsir huwa li bniedem jiġi akkużat, qatt li ġie akkużat u jerġa' jissemma jekk kienx ħati jew le fl-aħħar. Matul il-proċess m'għandux il-ġurnalist jagħti aħna ngħidlek għalfejn. Għax huwa not fair li jkun hemm ġurnalist jiddeċiedi li jippubblika din il-ħaġa li semma fil-qorti. U dil-ħaġa ma jiddeċiedi li ma jippubblikajiex. U inti nsiex li l-akkużat qiegħed fil-qiegħda kontrih, għax l-akkużat sakemm qed jisma' dawk l-affarijiet, jekk għandu wkoll ċertu difiża, jibża jippubblika biex jiddefendi ruħu għax ikun qed jikxef id-difiża tiegħu. Ġifieri jiena naqbel li il-ġurnalisti jekk mhumiex kapaċi jagħmlu autokritika, autoċensura u jkunu serji magħhom infushom, allura hemm bżonn li nagħmlu liġi li tikkontrolla. U li inti fis-social media dina xi ħaġa li tista' taqbad u tipprova inti innoċenti, il-stab li innoċenti u jekk tidħol fil-medja għalhekk ma naqbilx laqqas insemmu tibqa' titla' l-istorja tiegħek. U se tibqa' hemm ġifieri. Jiena naħseb li l-qorti wkoll missa jkollha l-awtorità li torna lill-gazzetti, l-medja għaw any news online li iġġalhom tħassarhom. Issa jekk ikunu għamlu download. Ma tistax tħassar. Ma almenu min għamilhom uffiċjalment għax ħafna nies. Fil-fatt se nagħmlu programm fuq nies li kienu akkużati għal xejn. Jiena ma rridx ma ġejtx biex nagħmel ħsara ħadd, anzi ġejt nagħmel biex nagħmel il-ġid in-nies li qegħdin ibatu f'di s-sitwazzjoni. Jiena qed ngħidlek jien naqra fortunat għax forsi l-istruttura madwari kienet iktar b'saħħitha. Ma nistax naċċetta l-fatt pereżempju li gazzetta prominenti minni bl-Ingliż li tiddedika żewġ paġni ta' faċċata f'dal każ darbtej u paġna sieħa ġewwa fuq il-każ tiegħi u meta ħriġt il-liberat laqqas iġġib xejn. Ta' kif? L-aħħar domandi l-importanti ngħidu li mhux il-medja kollha li xi ngħidu Anzi, nirringrazzja sena minuta, nirringrazzja l-medja li tatni għamlet ġustizzja miegħi, ma għamlitlix rigal. Għamlet li eżatt kif sara jagħmlu li għalmenu Żewġ sentenzi, se tagħmel issa, se tfittex għall-kumpens se tagħmel. Għanajlek, hija mistoqsija daqra legali. Żgur li miegħi simple story mhux biżżejjed. Nirringrazzjak George għalli kont magħna jekk intom għaddejtu xi esperjenza simili ċempluna li x'propri se nagħmlu programm u nilqgħu magħna n-nies li kienu akkużati għaddew milli għadda George u ħafna iktar xi kultant u spiċċaw kif jgħidu baqgħu aħjar ma koplix. Mela, ħammura Mark illi għandu miegħu il-Claire u nfakkarkom eżatt wara nibdew id-diskussjoni dwar il-budget. Ekku, Peppi, qabel ma nibdew id-diskussjoni fuq il-budget, għandna magħna lil Claire illum. X'għamel xurilu Claire ċemplitilna u għaltilna li tixtieq tikteb ktieb fuq l-istorja ta' ħajjitha. U baqgħet tiffittana u tiġri warajna u tinsisti u ltqajna u llum Claire dan il-ktieb qed isir bil-mod realtà. Infatti għandi l-ktieb hawnhekk naturalment għadu mhux ippubblikat, imma balk tajba minnu lesta. F'dan il-ktieb hawn stejjer li ma jitwemmnux, stejjer xokkanti. Biss ngħidu li ta' 13-il sena Claire bdiet tieħu droga u pruvat neħi ħajjitha. Għamlet kollox biex iġġib il-flus għad droga, inkluż kuntratt ma' xitan li se nitkellmu fuq aktar il qudiem. Imma biex nibdew Claire, fil-ktieb inti għandek miktub li inti ktibt li twelidt familja sinjura ħafna, b'ħafna flus, ma kien joqoskom xejn, qed li kellkom kexxun id-dar li ma jitbattal qatt.
Kena kexxun, daddi tiegħi kien jaħdem ħafna u dal-kexxun tuħu kemm tuħu minnu jibqa' dejjem jintala bil-flus. Ma konna neqsin minn xejn. U inti kont mur tieħu l-flus? Kont imur nieħu laqas biss jindunaw li missejtu għax ovvjament kien hemm ammont kbir. Kontu familja sinjura. Qatt ma naqasna xejn u llum spiċċajt b'xejn. Fil-ktieb hemm miktub ġili ma jkollix x'niekol. U laqqas fejn orqod. Ġili ma jkollix. Biex ma ninkwitax il-familjari tiegħi ħafna drabi allura. Infatti rridu ngħidu li minkejja li għaddejt minn ħafna turbulenzi, il-familjari tiegħek baqgħu hemm u għadhom hemm sal-lum. Nalla kienu huma li joħdu li ħsieb it-tfal u Infatti anke fil-ktieb inti kontinwament tgħid kemm qed jissapportjawk u jibqgħu jissapportjawk sal-lum. Chapter mill-ktieb jismu Meta ħsibt li se joqtluni. kienet waħda minn ġrajiet tiegħi konet nieħu ammont sostanjali ta' cocaine li ġabritni paranoid, bdejt nara u nisma' l-affarijiet u n-nies qed narahom deħlin mitwieqi mill-galleriji. Tibda tiffissa li l-ħbieb se joqtluk. Nifissa li deħlin biex joqtluni. Ġitni saħħa barranija, bdejt inġor kull biċċa mara li sibt ma' twieqi u mal-bibien. Ħallejt biss entratura għal-gallerija fejn ħriġna jgħid l-ajut. U hemmhekk ġew il-pulizija. Ġiljet li meta tiġi paranoid tibda timmaġina illi għandek id-duti bejjed taħt il-ġilda. Jien meta kont żgħira dejjem kont nibża minn nemel u minn dud żgħir. Ir-rax tal-kok fid-dem jibda jbaqbaq u għalija ma kontx nassoċjah li huwa rax ta' kok, kont nemmel u nimmaġina li huwa dud. Taf li mhux vera, kikolli nistaqsik issa taf li mhux vera. Issa naf li mhux vera, ma jekk inkun qed nuża l-kok Meta kont. U li kont tagħmel kienu kollok nemxa jew felura jew ingrown hair u taħsibha dud. Eżatt, X'kont li tifqa' u tara d-dem ħireġ, jien kont nara dud ħireġ. Mbagħad nidħol ġew shower jali biex ninstamat. Saċċokaw, kont niflittja bajgon ġol ferita stess. Tiflittja ġol feriti. Eżatt. Chapter ieħor jismu Meta kont nieħu droga ħalli mmut. Kont nieħu droga, ovvjament inħossni guilty, kont niġi depressed ħafna, kont fuq ammonti kbar, kont nibqa' nieħu ngħid din tkun tal-aħħar. Ma kontx naħseb Kont tixtieq li tmut. Għax kont nemmen li għadha mhux U tfal, u tfal. Kont ngħid it-tfal aħjar noħroġ darba biss minn ħajjithom u ma nirritornax milli noqgħoddiela u ħirġa f'ħajjithom. Fil-ktieb ktibt ukoll fuq u nikkwota meta sparawli. Meta vera sparawli. Vera sparawli. Ġimgħa wara li ħsibt li ħajsparawli. Dik kienet oħra, okkażjoni oħra, timpejb ma' żewġ ħbieb tiegħi ġew appartament. Wieħed minn dawn il-ħbieb kien jżomm pistola fuqu u kien jiġi paranoid iktar minni u iktar minn nies oħra u jaqbad jispara. Tant iddejjaqt li kont nippreferi li nieqaf hemmhekk u nitlaq l-hemm. Ma dak il-lejl. Dak il-lejl u baqa' jinsisti li jrid iġib iktar. U kien ħażin biex imur iġibu beda jibgħat lili. Għal darba darbtejn spjegajt li mhix lesta li mmur, x'rajtu li baqa' jinsisti mort. Id-differenzi flok irritornajt lura fejn kienu, morġu l-flet tiegħi. Iddeċidejt li nuħu xi ħaġa minnhom u noqgħod relax waħdi impejjem. Naturalment hu li kien għadu b'xejn u li kien disprat. Disperazzjoni li kellu. Ġi il-qampina u kif ħan nispjegalu li ħan nawilhomlu ma tanix ċans. Bew għaldejn sparaturi. Sparalek. Eżatt. Għandek tip ieħor, għandek skużani, chapter ieħor jismu Meta provajt noqtol li l-nifsi. Ħafna drabi, naħseb kienu 7 darbiet. 7 darbiet. L-ewwel darba meta kellek? L-ewwel darba kont għadni żgħira, kull ma kelli 13 sena, ma kont diġà addictive personality, ma kontx daqshekk deep fi droga, ma kontx problemi ta' bullying ukoll meta kont żgħira. Fil-ktieb inti tissemmi ħafna fuq id-disprament ta' droga, tant illi kont tiġi f'sitwazzjonijiet fejn kien ikollok karozza
ta' 10,000 euro Eżatt. u mingħajr ma toqgħod taħseb tpartata ma biex tiġib id-droga ta' kemm il-euro. Ġili 5 grammi, ġili gramma, skont. Forsi 80 mit Eżatt. U ma toqgħodx tqis li wara spiċċajt bla karozza. Inti fil-ktieb tispjega kif kellek il-flus u l-familja tiegħek kienet benestanti, però wasal punt fejn il-flus spiċċaw. U għandek chapter jismu wara li ħraqt il-1,000,000 euro. Kellek 1,000,000 euro u ħraqtu. U f'dak il-chapter tirrakkonta kif dakinhar għamilt patt max-xita. Ħassejt li ma kellix iktar risorsi, missieri kien Alla jaħfirlu telaq, allura l-flus ma baqgħux ġejjin. Rid il-flus, ma sajtx noqgħod. Il-habit kien. Li għamilt kien bdejt nizzilt ktieb u xejn. Nizzilt ktieb mill-internet u bdejt niprattika affarijiet waħdi. Sakemm spiċċajt. Sakemm spiċċajt li bdew ġejjin affarijiet ħżina u rrid noħroġ. Però għamilt il-kuntratt. Għamilt il-kuntratt. U l-flus, meta għamilt il-kuntratt, inti tlabtu naturalment. Il-flus vera ġew. Il-flus vera. Vera ġew. Però mbagħad Kien hemm il-konsegwenzi ovvjax, provajt noħroġ minna l-ħaġa mill-4 snin ġejja u sejra għand eżorċista. F'dawk l-4 snin ħafna inċidenti, ħansemmilek 2 biss mill-inċidenti. Indoq il-qampina tal-bib tal-eżorċista u krejni għaddej bix-xogħol u tinqatalu l-bajla u taqażatti ma' ġembi. Għal-ftit ma fġitnix. kienet toqtlu. Kienet toqtonni. Darboħra kont sejra wasal it-tifla fuq appuntament importanti u tiġi karozza kif jirġa mill-biba u tifqali karozza kollha mill-ġemb. Dak kien dawk trejn mit-traċedi li sajt imut. Inti kellek tmur għand eżorċista għal ħafna snin u biex joħroġlok ix-xita. Ma nissuġġerix li xħaħat, forse jisma dal-klip dil-bicċa u jaħseb li għax tagħmelek ħajġu. Ma tgħid ħafna konsegwenzi. Fil-ktieb inti tirrakkonta wkoll u tgħid meta kienu qed jisirqu lit-tifla. Mela, dik kienet tifla kienet għandha sena tlajna żewġ kopji, holiday biex ġast nirrilaksjaw u noħdu pjaċir. Amsterdam, pero il-partner li kelli miegħi kelli skopijiet differenti. Il-kopja l-oħra kellhom biżejjed sens ġew moħħhom li xinraw li l-affarijiet mhux sejrin kif kienu pjanati telqu. Però aħna bajnem, da spiċċa xtara l-Coke minn Amsterdam, kanu noqogħdu ġo 5-star hotel ġo Dem Square fiċ-ċentru. Ovvjament il-Coke li xtara beda juża minna u ġi paranoid. Inqala ħafna ġlied, storbju għajjat, u ovvjament bes li kienet hotel ta' ċertu standard telaw is-security fil-kamra. Da qabad u tefa letteralment il-kokain fuqi u t-tifla fidejh u għek jgħidilhom tifla tiegħi mal-kok tagħha u jien qed nipprova waqt li niġi arrestata nispjega li dik it-tifla tiegħi mhix tiegħu. Se timmaġina. Verità, it-tifla kienet tiegħek. It-tifla tiegħi u l-kokain tiegħu. Kif qed nitkellmu fuq it-tifla, fil-ktieb issemmi wkoll meta t-tifla salvat li ħajti. Dak kien meta tani l-heart attack. Attak tal-qalb minħabba droga. Attak tal-qalb ħabba droga u ammont kbir ta' kalmanti li tuħu fuq id-droga biex tikkalma. Kont edha d-dar fuq is-sufan? Konna d-dar kont riqda fuq is-sufan għax ovvjament il-partner kena lejl li ġilet miegħi ħabba l-użu ta' droga. Dak il-lejl marqax? Dak il-lejl marqax, insomma dara ħireġ il-barra. Kont diġà tinħoss boċċa tal-ħadid. Beda jibbiż ġismek hemm miktub fil-ktieb. Bdejt tħoss ġismek jibbiż. Jibbiż, ma stajtx nitkellem, ma stajtx niċċaqlaq. Ftit żgħira li t-leminija se tiċċaqlaq ma t-tisbita tal-bib qamet it-tifla u ġiet tiġri. Il-partner ħareġ u m'għandunax li kont qed tmut fuq is-sufan. It-tifla ġiet tiġri ħdejja, għamiltilha mossa u newlit lill-mobile u kull ma ktibt ejja. Kemm kellha żmien it-tifla dakinhar? 2. Sentejn. Yes. U grazzi għal dak il-naqra ta' messaġġ għax ġiet dejk it-tifla, wasaltu l-isptar fil-ħin. Eżatt, kemm wasalt l-isptar waqajtu di u xinqom talu li għandi heart attack li hija kondizzjoni li għadni mbagħad biha s'issa. Claire, nixtieq li nkomplu nitkellmu. Hemm ħafna aktar stejjer bħal dawn ser ma jtwemmnux fil-ktieb.
nixtieq nistaqsik mistoqsija qabel nagħlqu. Għalfejn trid tikteb ktieb? Xewqa tiegħi li nikteb dan il-ktib għax vera, ħafna mill-istejjer intu taqrahom taf tgħid ma jitmemnux, però huma verità, huma r-realtà tiegħi. U jien nixtieq li dawk iż-żgħażagħ kollha li jew ġa missu ma' droga, jew ħaj missu ma' droga, ma jaqtawx qalbhom u plus ma jitalmux mill-iżbalji tagħhom bħalma tallimt jien, mill-iżbalji tiegħi, mill-uġieħ tiegħi, jaqraw dan il-ktieb u jitalmu tru l-iżbalji tiegħi u ma jagħmlux l-istess żbalji. Ekku fil-fatt anke din ktibta fil-ktieb inti. Claire, il-ktieb issa kważi lest u parti mill-pjan tiegħek u anke tagħna u issa li nsibu pubblikatu. Xaħat li publikaw, allura aħna qed nagħmlu appell biex hekk hemm xi ħadd hemm barra li interessat li jippubblika l-ktieb ta' Claire b'dawn l-istejjer u ħafna oħrajn ikellimna, jibatilna, jċemplilna, jikkuntattjana b'xi mod. Grazzi ħafna Claire, għalissa se nieqfu hawn. Bħalma nagħmlu ma' kull storja oħra se nibqgħu nsegwu l-istorja tiegħek, se nibqgħu nsegwu dal-ktieb u xi darba żgur li tiġi hawn bil-ktieb ippubblikat. Għalissa, grazzi nawgurawlek kull saħħa, ħamorru break kif niġu lura nibdew dibattitu dwar il-budget. L-attivitajiet kulturali għal din il-ġimgħa. Lejl f'Kazal Fornaro, il-Festival tal-Ħobs f'Ħalqormi, organizzat mill-Kummissjoni Żgħażagħ Bastjaniżi, il-Kunsill Lokali ta' Ħalqormi, l-Awtorità Maltija Turizmu u Maypole Bakery. Għada s-sibt mis-7 ta' filgħaxija l qudiem. Se jkun hemm logħob tradizzjonali, band enormi wirja ta' armar antik tal-festi, għana kompetizzjonijiet, reenactments, artiġjanat, ikel u diversi personalitajiet. The Big Meat for Listrina. Ħafna karozzi Amerikani, muturi Harley Davidson, trakkijiet kbar u xarabanks se jiltaqgħu flimkien biex jiġbru l-fondi għall-Listrina. Nhar il-ħadd li ġej mill-10 ta' filgħodu sal-4 ta' wara nofsinhar f'Taqali. Open Day tal-Forzi Armati ta' Malta fil-Valletta Waterfront għada s-sibt mis-2 ta' wara nofsinhar sal-11 ta' billejl. Fost l-oħrajn se jkun hemm wirjiet ta' armi, vetturi u oġġetti militari oħra. Kunċert fid-9 ta' filgħaxija mill-Banda tal-Armata u show bil-Patrol Boards tal-Forzi Armati. U jekk tmur se jkollok iċ-ċans titla' fuq il-Patrol Boats u tara l-helikopter l-ġdid tal-Armata. Dħul kollu se jmur għal Malta Community Chest Fund. Kids and Clowns Day, organizzata mill-Clowns ta' Dr. Clown. Għada fl-Isptar Mater Day bejn is-2 u l-5 ta' wara nofsinhar. Se jkun hemm Gaja, Ember, Kert Kalleja, Marilena, Mikela u mużiċisti minn Stramin fost l-oħrajn. Barra minn hekk se jkun hemm maġija, crafts, puppets, workshops u ħafna attivitajiet oħra għall-familja kollha. Dħul b'xejn. Għal aktar informazzjoni u biex tixtri mnieħer ta' Dr. Clown, idħol fuq www.drclown.org.
ċemplu 21249 biex tkunu mana fis-sala. U kull min ikun mana fis-sala jieħu miegħu ikel grazzi għal Nerico Catering u prodotti Candy Gel grazzi għal Price Breakers. Kif ukoll titħlu fiċ-ċans li tirbħu kull ġimgħa Hamper pasta rummo li jinkludi gluten free, Hamper minant il-Conimex, voucher minant Kinwell, ikla minn Razzett l-Antik, kaxxa snacks ta' Mr. Riley, Taste of India Curry Sauces, ġojellerija minant Graham Collections, prodotti minant Butcher's Barn, prodotti Cafe Cordina, ikla minant Country Terrace grazzi għal Hotspot Magazine, prodotti Tescoma. U fl-aħħar ta' sensiela tistgħu terbħu sodda motorizzata kompluta bis-saqqu tal-ogħla kwalità għal mistrieħ aħjar tad-ditta materassi ġentilment mogħtija lilkom minant Bonds. U kċina twila 3.6 metri lussuża u moderna ta' kwalità għolja ħafna kompluta bil-wiċċ ġentilment mogħtija lilkom minant Bonds. Kif ukoll min jidħol fuq il-Facebook u jissubscribja fil-YouTube channel ta' Xarabank Online jidħol fiċ-ċans li jirbaħ rigal minant The Notebook Center ta' San Ġwan. Mela nilqa' magħna għal dan id-dibattitu lil Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fejna Kadami, il-Dr. Zammit Lewis, il-Ministru tal-Turizmu, u l-Periċka Kopardo mill-Alternativa Demokratika. U ħanibda bik, Ministru. Mela le. Boċċini kun istana dak illum li ma budget se niddiskutu għaliex kellna żewġ budgets wieħed li preżentat u liħor il-rajt. Biex dan. Maħna ġejna niddiskutu s-sustanza, mhux il-proċedura. Però naħseb illi taqbel miegħi illi fil-waqt li meta ħareġ il-proposti tal-Partit Nazzjonalista għattu li zibtu xi żbalji u da kollu. U bat dak kien żball, mhux hekk jiġifieri żball. Iva, żball li Peppi ġara wkoll kif irrakkonta l-eks Ministru Tonio Fenek fl-2005 li kien hemm żball ieħor illi mar għand il-President anzi mar bl-estimi u bl-Economic Survey u ma marx bid-diskors tal-budget. Ma ġara xejn, illum qegħdin hawn mhux niddiskutu daw id-dettalji, jiena qiegħed biex niddiskuti n-nies u kif dan il-budget jagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. Ok, Beppe, 3 miżuri pożittivi dwar il-budget. Ekku, jiena naħseb illi fil-waqt li naħseb dan kien budget illi nesa lill-maġġor parti tal-poplu, naħseb ukoll hemm miżuri illi huma tajbin f'dan il-budget. Jiena naħseb ħansemmi 4 miżuri li naħseb li huma tajbin. L-ewwel miżura hija illi tnaqset it-taxxa, Mela, jimporta, mela. Nixtieq ngħid l-udjenza illi ma jimpurtax għax iċċab, anzi ħaġa sabiħa, però jistgħu jkun nevitaw il-booing u l-ajjat, mhux qed nisimgħu x'qed jgħid. Jiena Peppi, forsi qed fixkluhom jiġifieri. Ħalluni nitkellem jiena bħallum 36 sena ilu kont qed naqbes il-bjut għax in-nies kienet ikissrulna d-dar u ma ntimda Ekk ħata għodu tajtu, u għax ma tkellix m'għandix problema. Serħu moħħom nu set intimitaw. 4 miżuri tal-budget. U ewwel miżura illi huma pożittivi. Naqset it-taxxa tal-extra duty fuq tal-extra duty tal-pulizija. It-tieni proposta illi naqqaset it-taxxa tal-vet fuq l-attività sportiva. It-tielet naħseb illi hemm l-eżenzjoni tal-boll estensjoni tal-iskema għal first time buyers u r-raba ħaġa pożittiva illi tlaqset it-taxxa tal-boll fuq il-proprjetajiet li qegħdin ġol village calls il-UCAs. Naħseb dawk huma 4 proposti li huma pożittivi fil-budget. Ok, Periċka Kopardo, intom kelkom hekk kważi il-kritika l-iktar li kritikajtu kważi lill-budget. Aħna għedna li l-budget huwa nofsu nej. Minħabba li fil-waqt minħabba li fil-waqt li fih diversi miżuri tajbin, jonqsu viżjoni fuq numru ta' affarijiet u jonqsu wkoll numru ta' dettalji importanti. Mela, ħan nibdew bit-traffiku, l-iktar ħaġa, aħna kabissibna nagħmlu programm dwar traffiku nsir. Mela, kont qed nara dis-set ingħat illi s-sena l-oħra pereżempju 274 miljun fis-sena jiġi dan it-traffiku, nkunu qed nofqu qasilit nemmen 274 miljun fis-sena. B'mod konkret, imma ġifieri x'se nagħmlu? Ġifieri qed ngħidu l-karozzi tal-linja jibdew ikunu b'xejfira xawer, tikkonferma li se ssir di? Fil-fatt ma nikkonfermax li se ssir għaliex kif ħarġet illum fil-għaxija, hemm studju ta' Transport World li qed jistudja, però l-budget m'għamilx dak biss, Peppi.
L-ewwel ħaġa rridu nitfgħu l-argument f'kuntest tal-fejn. Kellna tkabbir ekonomiku l-ikbar fl-Ewropa. Għandna l-iktar nies li qed jiġu jaħdmu hawn Malta. U jikkonferma is-suq tal-kera morru tkellmu Beppe jaħdem fil-kummerċ avukat u jara l-ġit li jaw. U jekk issibx, illum mhux li tikri, jekk issibx post x'tikri, għandna il-mara li ħarġet iktar taħdem. Għandna 40 karozza kull jum li jiġu reġistrati. Dan kollu suċċess ekonomiku. Issa rridu Inti tajt is-suċċess ekonomiku. Ġab it-trafik qed nifhmeksew. Li qed ngħidlek illi il-problema ta' traffiku kienet hemm. Kibret bis-suċċess ekonomiku li għamilna, però dan il-budget ukoll jindirizza l-problema. Għandek 30% iktar budget lil Transport Malta. Għandek miżuri bħal car sharing policy illi qed tiġi imsemmija fil-budget. Għandek miżur oħra tal-one lanes kont fejn ikun hemm it-traffiku tbiddel id-direzzjoni. Għandek diversi l-ewwel darba, anzi Peppi, jiena nażarda ngħid, l-ewwel darba illi b'mod dirett id-diskors tal-budget u d-direzzjoni tal-gvern qed titkellem dwar it-traffiku. Wasanna le għadna ma wasanniex. Hija problema li se tibqa' magħna sforz ukoll ħankun ċar. Infrastruttura illi l-ħabib tiegħi Beppe fid-diskors tal-indipendenza tal-aħħar għallinna l-infrastruttura ta' pajjiżna kollha mela l-Partit Nazzjonalista. Jiena ngħid jekk għamilha kollha l-Partit Nazzjonalista. Din il-problema ġabha l-Partit Nazzjonalista. Ma jimpurtawx. Kif solvejna ħafna problemi oħra, insolvu din ukoll. Beppe, b'mod konkret, x'qed tissuġġerixxu b'mod konkret? Il-problema tat-traffiku trid risposti u soluzzjonijiet b'mod immedjat. U għafat Peppi, illi f'dar l-aħħar xarejt 3 xhur kien hemm kollas tat-trasport pubbliku. Konsegwenza tal-kollas tat-trasport pubbliku, illum għandna sitwazzjoni illi t-toroq huma iġġamjati. Umu filgħodu Edward, kellem in-nies hemm barra. Għajdilhom ħanibdew nagħmlu l-istudju ta' in-nies iridu s-soluzzjonijiet għada. Ħanamlu l-Kappara Junction. Ħanamlu l-Kappara Junction. Ħanamlu l-Marsa, il-flyover tal-Marsa. Din tar-Raxawer, x'qiegħda fid-diskors tal-budget. Di mhux xedha fid-diskors tal-budget, daw iqumu filgħodu u jivvintaw storja. Daw aqraw id-diskors tal-budget. Huwa evidenti li r-roadmap li kellu Joe Mizzi, tiftakru il-Joe Mizzi, dak li kellu jtella żejt. Joe Mizzi kellu jtella żejt u ma tellawx. Joe Mizzi kellu roadmap u llum għandna traffic jam minn ponta sa ponta ta' Malta. Aħna ġibnilhom il-miljuni biex jibdew il-junction tal-Kappara u sal-lum għadhom ma bdewx. Aħna ġibnilhom il-miljuni biex jagħmlu l-junction tal-Marsa u għadhom għamluha. Aħna ġibnilhom il-miljuni għal-Coast Road u sentejn u nofs wara għadhom ma spiċċawx. Illum għandna Ministru hawnhekk u jgħidilna taf x'għamel Edward Cicluna sa nhar it-tnejn ma kienx qed jitkellem fuq nagħmlu trasport pubbliku fir-Raxawer b'xejn. 5 tiem wara stemba, ħareġ din il-proposta. Aħna qegħdin ngħidulkom ibdew bl-affarijiet żgħar. Qed ngħidulkom hemm l-istudenti tuhom it-trasport tal-iskejjel b'xejn. Hija proposta illi għamilnilkom issa l-diversi xogħol. Aċċettaw. Għamiltu l-istudji tagħkom. Issa ħatibdew tistudjaw jekk tagħmlux il-trasport xejn. Il-lider tiegħek għalfejn ma miliex. Meta kien kap tal-parti. Intom ostaġġi tal-operatur tax-Xarabanks. Laqqas kapaċi tgħidulna x'inhu l-kuntratt li għandkom ma' tax-Xarabanks. Ostaġġi tal-arriva. Intom ostaġġi ta' dawn in-nies. Ostaġġi ta' sieħba kostingat aħna. Tajtuhom 30 miljun. Tajtuhom 30 miljun. U l-lum, 30 miljon li tajkom, dur fuq il-poplu għajdlu aħna għada fil-ħodu siħdi tal-arrivo traffic. Għax Joe Mizzi, il-Prim Ministru, l-aqwa kabinet fl-istoria, mandu ebda idea kif semmejt Issemma, Ministru. Soluzzjoni waħda. Ministru. Mux jenti għad fil-gvern jinti fil-soluzzjoni, tkellek il-roadmap. Ok, Ministru. Inat illi mux se jola mux se jorħos il-petrol u d-diesel inat sab-mod anka ċar illi disa tiġri biex nużaw inqas il-karozzi. Mux hekk? Hekk inat. Pero bir-rispett. Qed insaqsik di-domanda. Fim ta' domanda. Le għax ma għamiltix, Mela le. Bl-istess argument, per eżempju, l-raħas id-dawl, mistawx ngħidu raħas id-dawl se jużaw iktar
l-enerġija u għal-iktar tniġġis, ġifir bl-istess argument. L-ewwel ħaġa, Id-dawl raħas il-petrol. Lesta d-domanda ok, Iva. mela. L-ewwel ħaġa nitfgħu f'kuntest. Fl-aħħar sentej u nofs, il-Partit Laburista fil-Gvern raħħas il-prezz 9 darbiet. 9 darbiet. Ejja nibdew minn hemm. Meta l-oppożizzjoni kienet fil-Gvern, l-iktar ħaġa li tagħmel jew tgħidilna Alice in Wonderland, jew tmur il-Parlament tivvota bil-qalb kontra it-traħħis tad-dawl. Ejja nibdew minn hemm. Mela x'qed nagħmlu? L-ewwel ħaġa mill-ewwel ta' Jannar il-petrol ħajorħos bi 3 cents. Id-diesel ħajorħos 4 cents. Il-Prim Ministru spjega u x'qal il-Prim Ministru fil-Parlament. Il-Prim Ministru li huwa li jirrappreżentana b'mod kollettiv. Il-Prim Ministru qal. Il-Prim Ministru qal. Dik qed tgħid. Il-Prim Ministru qal. Qed tiddistanzja ruħek mill-Ministru tal-Finanzi. Il-Prim Ministru qal illi miżura faċli kienet illi toll il-fuel biex isuqu inqas. Aħna mhux dik is-soluzzjoni. Għala l-Ministru li qed jagħmel. Aħna ma neħdux miżuri biex iweġġaw in-nies kif għamel il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Ok. Intom qed tipproponu prezzijiet li jorħsu sew. Li huma irħas minn tal-Ewropa. Nixtieq issemmi li pajjiżi pereżempju. ħaniġi għal-punt li għal-ħabib għaj Edward Zammit. Edward Zammit, niġi kellu jom u għalli aħna ollejna l-petrol. Fit-2009 il-prezz ta' żejt kien daqs kemmu illum. Il-petrol dak iż-żmien kien 38 cents inqas milli hu illum. Id-diesel kien 32 cents inqas milli hu illum. Il-prezz ta' żejt li hu llum u l-prezzijiet. Jiġifieri iva, aħna ta' konna fil-Gvern Dr. Zammit Lewis. Il-petrol kien irħas, id-diesel kien irħas. Inti saqsejtni aħna tlabna li joħorsu l-prezzijiet. Aħna tlabna li joħorsu l-prezzijiet tad-dawl. Peppi, aħna l-Partit Nazzjonalista, u mhux aħna biss, kien hemm il-Kamra tal-Kummerċ u qajtlu il-Partit Nazzjonalista għamlilna l-interconnector. Il-Partit Nazzjonalista bella power station ġdida. Illum il-prezz ta' żejt huwa ta' $40-35 il-barrel, il-barmil. Illum għandna sitwazzjoni, tajjeb Peppi, illi iva minħabba li kien Gvern Nazzjonalista li jinvesta f'dal pajjiż miljuni minkejja tfixkil li kena dakinhar, qegħdin f'pożizzjoni li nraħsu d-daw. Mhux ħadet ngħidu qed jgħiduk il-GRTU, qed jgħiduk il-Kamra tal-Kummerċ. L-oppożizzjoni titraħsu d-daw. Ħanajdlek x'għamilna. Però meta kontu fil-Gvern. Ħanajdlek x'għamilna. Għani xollejtu flok raħħaslu. Għax dik id-domanda naturali. Aħna ġibna il-miljuni biex bnejna power station ġdida biex għamilna interconnector. Ħanajdlek x'għamilna, Peppi. Dan il-Gvern xal l-switch tal-interconnector. Fawissu li għadda dejna nixtru id-dawl bis-6 cents bl-interconnector, pero Joseph Muscat u l-kabinet laqwa kabinet fid-dinja, id-dawl baqa jbiħunna bit-10 cents il-unit. Taf x'għamel il-Gvern ta' Muscat? Ftem ma' imprendituri privati biex jiblu power station ġdida. U ma dawn intrabat il-ħajjixtri minn għandhom kull ma jipproduċu bit-10 cents. Palissa qed nixtru bis-6 cents. Għaw issu li għadda xtrajna d-dawl bis-6 cents. Pero għax Joseph Muscat għamel il-wedi u l-kompromessi qabel l-elezzjoni ġenerali, ħajkonna rabat lili, semmijom l-imprenditori privati li kienu jisponsorjaw li l-kom il-partit ta'kom. Semmijom, semmi l-nis, semmi n-nis meta titkellem. Jiena qed titkellem fuq konsorzju min huma, semmihom min huma. Semmi għax tafhom insew, semmihom min huma. Semmihom bisimhom. Mela jiena nista' nagħmellek sfida u kif tisfidani. Mela huma l-kumpanija ta' Fenek, il-kumpanija ta' Gazan u l-kumpanija ta' Apa Bologna u nista' ngħid il-Edward Zammit Lewis u għarari ħafna li kunet Nikola għandhom nar taħat. Ok, mela. Jisaqsejt. If you want to go down Le, bir-rispett kollu. Jekk qed tallega xi ħaġa allega issa. Allega issa ħalli nhar it-tnejn nagħmellek libel. Allega issa. Issa allega. Issa ħalli t-tnejn filgħodu nagħmellek libel. Issa allega.
Jiena qed nistejder. Għana millek libel. Nhar it-tnejn fil-ħodu. Mela, jiena Għamela. Jekk Go joġobkom. ahead. Ok, Beppe, qed jgħidlek se tallega xi ħaġa jgħidha. Mela, dawn in-nies li llum ħajibnu l-power station, fi żmienna ġew bl-istess proposta eżatti. Għax aħna konna serji u ma ridniex norbtu lil poplu Malti 3 ġenerazzjonijiet bil-prezz ta' 10 cents il-unit, magħna ma waslux. Tela Joseph Muscat u f'kemm li ngħidlek u ftehmu li jibnu power station. Din hija l-famuża power station illi kellha tinbena sa Marzu li għadda. Din hija l-famuża power station li Joseph Muscat għal ħajirriżenja jekk ma jlistix fi żmien sentejn. Però tant huwa marbut ma' dawn in-nies, tant hija taħt il-kontroll ta' dawn in-nies, tant ma jistax joħroġ minn dak li trabat miegħu il ħajwikkel il-poplu Malti. Power station li m'għandniex bżonn u konsegwenza ta' hekk ħanibdew nixtru il-power id-dawl. Bit-10 cents il-unit meta nistgħu nixtruh bl-interconnector li għamilna l-Partit Nazzjonalista bis-6 cents kif għamilna faw Wieġbu għax fadallek iktar ħin biex ngħaddu għal suġġett ieħor. Ma nibqgħux fuq it-traffic. Il-ħabib tiegħi irid isemmi n-numri. Il-ħabib tiegħi irid fit-2010 date jekk tit in-numri. Il-prezz kien $34 il-barmil fit-2008. Intom ollejtu dawl 48% fit-2008 ma' 2007. U ollejtu il-fuel b'7%. Ġifieri dak iż-żmien kelkom l-istess sitwazzjoni u għamiltu hekk. Aħna nagħtu stabilità n-nies, aħna mhux jola għandna prezzijiet stabbli sa Marzu illi ġej u n-nies jafu fejn qegħdin. Ok, malaj, il-gravità tal-problema ta' traffiku hi li fil-waqt illi il-gross domestic product mistenni li jiżdied bi 3.6% s-sena d-dieħla, it-traffiku qed jikkanċella 4% minn dan il-gross domestic product. Il-budget għandu ftit kontradizzjonijiet fuq it-traffiku. L-ewwel ħaġa jgħidilna illi qed jirrikonoxxi l-problema, ma mbagħad minn naħa l-oħra jagħmel proposti illi bihom ħajinkoraġġixxi li jinħoloq iktar traffiku allura jkabbar il-problema. Meta il-budget jipproponi pereżempju li jinħolqu iżjed postijiet ta' parking, qed ifisser qed jistieden iżjed karozzi fit-toroq u allura t-toroq ħajkollu hemm iżjed konġestjoni. Kar, mintom taqblu pereżempju li jkun hemm pereżempju ġurnata toħroġu ċertu karozzi u ġurnata ieħor. Dawk huma soluzzjonijiet temporanji fi kwistjoni ta' emerġenza. Taqblu f'magħhom. Aħna rridu nħarsu lejn soluzzjonijiet fit-tul. U s-soluzzjonijiet fit-tul irid l-ewwel tifforma l-viżjoni. U l-viżjoni titwassal biex tistabilixxi it-toroq tagħna kemm jifilħu karozzi u minn hemm tibda. Jekk inti tqis kemm għandna karozzi fit-toroq bħalissa li għandna 341,000 karozza, għandna 800 karozza għal kull 1000 ruħ f'Malta. Meta pajjiżi oħrajn bħall-Ingilterra għandhom 516 għal kull 1000 ruħ. L-Italja għandhom 682 karozza għal kull 1000 ruħ biex tara kemm għandna karozzi iktar milli jifilħu t-toroq tagħna. Ok, mela, ħanaddu għal nitkellmu fuq il-qat, Beppe. Qabel l-elezzjoni kellna l-kap tal-partit jgħid se jkollna nħidu bailouts u il-qat, biex nagħmel paragun, il-qat li huwa il-termometru l-qalb tal-pajjiż, rekord tal-inqas nies qiegħda f'Malta. Mhix ħaġa sabiħ għax ma semmejtix mal-pożittivi. Huwa tajjeb li jkollok il-qat baxx. Però jiena irridu nagħmlu analiżi għalfejn il-qat huwa baxx. Dan huwa gvern li fissat fiċ-ċifri. Dan huwa gvern li joħroġ skema għall-anzjani biex jaqta' l-waiting list b'1000. Issa għandna l-ITC illi l-iskop tagħha huwa li sa sena oħra taqta' il-nies li reġistraw b'1000 iddikjarat. U kif jaqtawhom b'1000? Ħanajdlek kif jaqtawhom Peppi. Saret mistoqsija parlamentari bil-Onorevoli De Marco. Minn din ir-riżulta illi fis-sena li għaddiet il-qat niżel kien hemm 1353 persuna illi nqataw mir-reġistru tal-qat mhux assabu xogħol. Ġili tisi ħadet miżuri kontra daw, għax daw kienu din jabbużaw għal-miljoni. Ħaġa tajba ġifieri jabbużaw. Mela, naqsu inqataw daw, mhux sabu xogħol, inqataw mir-reġistrar. 1353. Fl-istess perjodu eżatt,
meta tara l-istatistika ta' kemm diżel għadda mhux qed nifrintaħji, ta' dan l-istatistika. Issi illi fl-istess perjodu Fejn naqas. ġibta l-istatistika? Mela Mill-mument Edward Zammit Lewis jaħseb li jien nivvinta. Serraħ boħ Edward Zammit Lewis li jiena niġi ippreparat. Ħanaqralek risposta għal messija parlamentari għal-mistoqsija ta' Mario De Marco kollesti. 353 inqataw. Mux sabu xogħol, inqataw għal ħafna raġunijiet. Fl-istess perjodu, iċ-ċifra tal-qatt niżlet binqas minn dan l-ammont ta' nies li nqataw. Basikament l-istess ammont. Meta tara ċifri, il-Gvern Laborista fit-2000 meta tela fit-2013 kien intrabat mal-Kummissjoni Ewropea u għallhom jiena nintrabat illi kull sena innaqqas il-ħaddiema li jaħdmu mal-Gvern. Taħdan il-Gvern illum hemm 3000 iktar mill-li kien hemm meta daħlu fil-Gvern. Spiċċaw 3000 mix-xogħol. Bella dawk ġa 3000 u ġejna 3000 minn fuq. Is-Sinjuri Partit Laborista fil-Gvern daħlu 6000 ruħ jaħdmu mal-Gvern. Imiskom tistħu. Imiskom tistħu. Illi daħħaltu 6000 ruħ jiena int iċ-ċittadini onesti id-dar inħarsu it-taxxi biex iddaħlu il-ħbib tagħkom bl-eluf fil-Minister fil-Ministeri bl-eluf. Imiskom tistħu. Intom meta twieġbu għal di domanda dejjem tajdu mhux ovvja rridu teachers, irridu l-infermiera. Mhux qed ngħidu hekk biss. Aħna qed ngħidu. Aħna mhux qed tgħidilna bejn wieħed u ieħor. Ħaġa naħseb qed jara ħafna net. Għax tista' tiskina naħseb minn net ġibta. Però aħna ħloqna il-jobs li ħloqna 80% tal-jobs huma mas-settur privat. Mill-20% l-oħra 70% minnhom huma jobs li kienu importanti. Ġifieri Beppe Fenekadami qed jgħid li ddaħħalx LSAs, iddaħħalx nurses. Però daw Beppe qas jiftemu, ma jiftemux bejniethom aħna ngħid għalfejn. Mela ħares qarrija. Għax qed jgħidilna kollha mal-gvern ukoll. Ħares qarrija 25 ta' wissu ta' din is-sena. Il-kollega tiegħu il-viċi kap ieħor, Dr. De Marco. U da qalilna ħarġet l-istatistika ta' kemm hemm gainfully occupied, iġifieri nies li qed jaħdmu biqlieħ daw, mhux dala qal tajna u keċċejnihom u qed imutu bil-ġoq skont dejjem Beppe Fenekadami. Mela, da qal illi hu kuntent b'din l-istatistika u qal illi anzi il-public sector ratio ma' total employment, iġifieri kemm hemm nies fil-privat il-persentaġġ. Meta tara l-impjiegi li nħolqu, niżel minn 27% għal 26%. Iġbir l-argument li qed jgħidu illi zidna n-nies u tajna l-daw konsulent. Ma għasandu x'jaqsam xejn. L-istess Claudette Buttigieg, l-spokesman dina tassa, għalfinna daħlu iktar nurses, tiddaħħal iktar nurses. Claudio Grek, sieħbek liħor li defendejtu din il-ġimgħa, Claudio Grek għalinna ukoll kien hemm xi għandi l-cutting out. Iġifieri kien fl-10 ta' Novembru tas-sena l-oħra kien hemm 9 student, health science students daw, illi domna ftit ma daħħalnihom fix-xogħol. Ħareq mar jagħmel press conference jiġri għax kif jaraw xi ħaġa biex jitilgħu fuq il-karru jkollu. Qal isma' daw għandna bżonnhom fis-settur tas-saħħa u daħħalnihom. Aħna daħħalnihom. Qed nagħmlu ħażin, jiġifieri Claudette Buttigieg qed tgħidilna daħlu n-nies. Claudio Grek qed jgħidilna daħlu n-nies. Inti stess kif jinqal inċident paċe fil-Joswieqi m'hemmx biżżejjed pulizija. Indaħlu l-polizija. Issa, tridna ndaħluhom jew ma tridniex indaħlu. Mela, se jkollna nifu għas-sejaqtawna, mela ħanifu għal-waqfa qasira niġu lura u nkomplu d-diskussjoni. Bjorn jimrad marda li 50 żmien ieħor tipparalizzaħ imbagħad toqtlu. X'tista' tgħidlu, x'tista' tagħmel? Xejn. U ma tistax ma taħsibx fih kuljum. Għaxara ġilida tiġġieled kull fil-ħodu. Bjorn, live, mal-ħbieb, mal-familja, mal-ALS Malta, miegħek, f'Xarabag ta' nhar il-ġimgħa.
Bjorn. Bjorn jimrad marda li 50 żmien ieħor tipparalizzaħ imbagħad toqtlu. Sadal stess mort ngħidlu l-ħaġa fuq il-kompjuter. Rajtu jmexxi il-mawt saqqas seta' jmexxih. Bjorn, live, mal-familja, mal-ħbieb, mal-ALS Malta, miegħek f'Xarabank ta' nhar il-ġimgħa. ċemplu 249-200 biex tkunu mana fis-sala. U kull min ikun mana fis-sala jieħu miegħu ikel grazzi għal Nerico Catering u prodotti Candy Gel grazzi għal Price Breakers. Kif ukoll titħlu fiċ-ċans li tirbħu kull ġimgħa hamper pasta rummo li jinkludi gluten free, hamper mingħand il-Conimex, voucher mingħand Kinwell, ikla minn Razzett l-Antik, kaxxa snacks ta' Mr. Riley, Taste of India Curry Sauces, ġojellerija mingħand Graham Collections, prodotti mingħand Butcher's Barn, prodotti Cafe Cordina, ikla mingħand Country Terrace grazzi għal Hotspot Magazine, prodotti Tescoma. U fl-aħħar ta' sensiela tistgħu terbħu sodda motorizzata kompluta bis-saqqu tal-ogħla kwalità għal mistrieħ aħjar tad-ditta materassi ġentilment mogħtija lilkom mingħand Bonds. U kċina twila 3.6 metri lussuża u moderna ta' kwalità għolja ħafna kompluta bil-wiċċ ġentilment mogħtija lilkom mingħand Bonds. Kif ukoll min jidħol fuq il-Facebook u jissubscribja fil-YouTube channel ta' Xarabank Online jidħol fiċ-ċans li jirbaħ rigal mingħand The Notebook Center ta' San Ġwan. Mela, qabel inkomplu bid-dibattitu l-ewwel qed infakkarkom il-ġimgħa d-dieħla għandna l-programma Bjorn. Il-ħadd li ġej tajjeb ngħidu illi l-ALS Malta torganizza din il-fun run, se jkun hemm anke Bjorn fit-8 ta' filgħodu l-Marina tasax biex dejn pantun ġej. Nixtiequ nirringrazzjaw lil Paul Target għas-set tagħna u lil Marija għal ħwejjeġ Tanġ. Nirringrazzjawk Marija. Mela, qabel inkomplu, Mark għamel ftit ħsibijiet fuq il-budget. Arawu. Il-lejla tajba u nilqakom għar-rokna tiegħi tal-ħsibijiet. Jien għandi ħafna ħsibijiet fuq l-istonku tiegħi u nixtieq li mill-lejla millum il-qoddim nibda nitfaħħom fuq l-istonku tagħkom. U kif tistgħu timmaġinaw din il-ġimgħa għandi ħafna ħsibijiet fuq il-budget. Ftit xhur ilu meta ħareġ l-ewwel ritratt tal-Kamra tal-Parlament il-ġdid, ħafna nies qalu li kien qisu klassi tal-iskola. Illum wara l-budget ta' nhar it-tnejn m'għandna l-ebda dubju li dawk in-nies li qalu hekk kellhom raġun għax il-Parlament ta' Malta huwa eżatt bħal klassi tal-iskola. U ħanispjegalkom kif. F'kull klassi ta' kull skola f'Malta, saqsu l-min tridu, dejjem għandek dik il-faxxa ta' studenti li dejjem jilagħbu bil-mobile. Persuna bid-dikjerazzjoni ta' ġenitur u taqla sa' 10,500 euro se jħallsu t-taxxa. U incidentalment, f'din il-klassi, l-aktar wieħed li qed jilgħab bil-mobile kien il-Ministru tal-Iskejjel. Ok, kieku dak kien qiegħed ġo klassi ta' skola ta' vera, mhux ħadulu l-mobile, keċċewh mill-iskola. Ma dan huwa l-Ministru tal-Iskejjel. Imbagħad, fl-istess klassi f'kull skola dejjem għandek dik il-faxxa ta' studenti li l-ħin kollu iparlaw. Il-ħin kollu ma jiqfux. Ix-xahar li ġejjin, Transport Malta se timbarka fuq proċess ta' konsultazzjoni. Imbagħad, hemm dik il-faxxa ta' studenti li ma jkollhomx saħħa jparlaw għax tant ikunu għajjenin li jkunu lesson sħiħa il-ħin kollu ħajorqdu. Imbagħad hemm dak li jiġba taqbiżlu u jibda jagħmel l-ajruplani tal-karti. Tnaqqis kapitali ta' 50% tal-prezz tal-vettura. Imbagħad dejjem ikollok dak l-istudent li qed jiekol minn taħt il-mejda minn għalih li t-teacher mhix qed tinduna. Mill-privat Put our service to the test. Tie your napkin round your neck, Sherry, and we provide those. F'kull klassi hemm dak l-istudent illi ma jafx joqgħod lesson kwiet mingħajr ma jaqbes u jgħid xi ħaġa. Huwa
U f'kull klassi hemm dak l-istudent li dejjem ikun fuq qudiem net, nerd, boring, dejjem ikun jaf xejn jiġri, dejjem ikun qed jieħu notes u dejjem ikun attent. Ftit warajh dejjem ikun hemm dawk l-istudenti li qatt ma jkun jafu f'liema page wasalna. Dawn huma fermi inqas mirata medja tal-Unjoni Ewropea tirrifletti l-progress. Imbagħad hemm l-istudent illi mhix ħin tibda l-lesin, sa x'ħin tispiċċa, il-ħin kollu jomot iċ-chewing gum u kif iddoq il-qampina joħorġu minn ħalqu u jwaħħlu taħt il-mejda. Nagħtu stipendju lil-mature students tas-sena skolastika. Imbagħad hemm dawk l-istudenti li x'ħin ifett lilhom ġo nofs il-lesin jaqbdu, iqumu u jitilqu minn ġar klassi mingħajr ma jafżaw il-ħadd. F'kull klassi hemm żewġ tiħbieb li jkunu close ħafna dejjem fejn xulxin u jgħidu kollox lil xulxin u darba waħda jiskopru li t-tifla Mazza li dejjem toqgħod fil-bank ta' warajhom telaq għal arus. Us, kelli ta' warajna telaq għal boyfriends, taqsija għal dejn. Ħarsu ftit lejn dan l-istudent. Dan huwa l-istudent li għadu kemm ftakar li nesa l-homework. U f'din il-klassi dan huwa t-teacher. Nimmaġina li f'dik il-klassi it-teacher qed jgħid xi żikk qed nagħmel bħajti. Kif se nagħmel u nitlaq minn hawn. Ok, nista' nibqa' sejjer u sejjer fuq affarijiet li juru u jikkonfermaw li l-Parlament tagħna huwa bħal klassi tal-iskola, imma issa rrid ngħidilkom biss li dinja kienet l-aktar klassi mal-edukata ta' Malta. Kull żewġ minuti nofs il-klassi tarma tħabbat fuq il-bankijiet. Kull żewġ minuti. Kieku dik il-ħaġa tagħmilha ġo kwalunkwe klassi f'Malta, kieku jkollok tidħol punishment is-sibt filgħodu ta' 10 iċunga minn taħt l-imwejjed. Grazzi ħafna, aktar ħsibijiet mill-istonku tiegħi għall-istonku tiegħek il-ġimgħa d-dieħla. Mela, nerġgħu naqbżu għad-diskussjoni. Jiena kellimt l-udjenza ta' warajja u tlabtom biex iġibu ruħhom sew għax inkella laqasħa. Mhux sew illi niġu għaw biex infixklu programm. Unfixklu li l-kom ġifiri. Mela, xtaqt insaqs il-Beppe. Beppe, il-gvern ħareġ bil-idea li għamel ibieħ il-passaporti ċittadinanza. Fil-budget jenat li tiġa daħħal 75 miljun. Issa, l-għonet intom ħriġtu kontrija, ġifiri da kontu settelfu l-pajis 75 miljun u jista' jkun hemm ħafna iktar, issa saqsik eżatt kemm ma ġaqżel naf kemm. Barra minn hekk, nixtieq nsaqsik x'tagħmlu meta tkunu fil-gvern, jekk tkunu fil-gvern. Jiena ġej mill-Partit Nazzjonalista, l-Partit Nazzjonalista mhux 75 miljun ġab. Il-Partit Soċjalista fis-sena 2014 il-Partit Laburista nefaq il-177 miljun li ġibna aħna mill-Unjoni Ewropea. Fis-sena 2015 din is-sena il-Partit Laburista qed jonfoq il-200 ħajonfoq 99 miljun oħra li l-Partit Nazzjonalista ġab mill-Unjoni Ewropea. Allura meta tiġi bil-75 miljun, ħaġa ma nimpressjonax ruħi ħafna għax aħna ġibna 1.2 billion mill-Unjoni Ewropea. Però rrid ngħid ukoll li jiena ġej minn part 54 miljun li aħna ġibna mill-Unjoni Ewropea. Is-sena d-dieħla il-Partit Laburista ħajonfoq 99 miljun oħra li l-Partit Nazzjonalista ġab mill-Unjoni Ewropea. Allura meta tiġi bil-75 miljun, ħaġa ma nimpressjonax ruħi ħafna għax aħna ġibna 1.2 billion mill-Unjoni Ewropea. Però rrid ngħid ukoll li jiena ġej minn partit Peppi illi ġab investiment fil-pajjiż, ġab l-industriji, ġab l-industrija tal-avjazzjoni, l-industrija tal-mediċini, l-industrija tal-gaming, l-industrija li ħolqu l-impjiegi f'dan il-pajjiż. Jiġifieri jiena ma nistaġibx, jiena niskandalizza ruħu. L-unika l-idea li ġab dan il-pajjiż, dan il-partit fil-gvern, huwa li jbieħ iċ-ċittadinanza. Issa għandna l-Prim Ministru tal-Malta li jmur kwer 3 xhur mal-Prim Ministru tal-Antigua u tal-Barbados idur id-dinja jbieħ iċ-ċittadinanza.
Kontrija jew le? Il-passaporti tal-Malti. Kontrija jew le? Aħna konna kontrija. Ġalnilkom. Issa x'intom issa? Importa, aħna ġalnilkom tibdlu dik il-liġi għal darba darbtej tliet. Għadnilkom tamlux Issa segreta. kontrija? Daħlu l-element ta' residenza. Issa kontrija? Daħlu l-element ta' investiment. U sissa, intkom wara sena ta' din l-iskema, betu għedin tajdu, design, mux il-biljun li għedin nisemmu Hellies Partners, sissa għedin nitkelmu fuq 75 miljun. Intom għandkom biex tbijaw 1000 passaport. Jina nissoponi, jina nemmen, jekk hija suċċestant, il sa senti u nofsora tkun betuhom daw l-1000 u ma nafx kemm passaport, allura dak il-stadju il-problema tkun sorvolata għax l-iskema tkun għalqet u ma tkunx materja li kienet jiddilja magħha il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. U ma ttilniex jekk taqbix magħha jew l-lum. Illum il-ġurnata, Beppe. Sistema kif ma tweġibx id-domandi. Qed ngħidek Peppi, kieku jiena kont fil-Gvern, kont noħloq il-ġid mod ieħor. Aħna għandna track record, Peppi, aħna ġibna l-biljuni, aħna ġibna l-industri ieħor u l-miljuni. Aħna ma nemmin, jiena ma nemminx illi għandu jkollok Prim Ministru immur mal-Prim Ministru tal-Antigua għal Barbados kull 3 xhur ibik iċ-ċittadinanza. Anka għalhekk qed inħallsu prezz bħala pajjiż. L-ewwel 75 biljun li semmew. 75 miljun huma il-flus li sissa inġabru mill-programm bħala cash-in. Daba għandna ħafna x'indaħlu għalhekk qed ngħidu lil ħabib tiegħi. Laqqas fehma ħandaħlu ħafna iktar. Però l-importanti għax hawnhekk qegħdin biex nitkellmu dwar in-nies. Kif niġbruhom dawn 70% minnhom se jmorru f'social fund biex nagħmlu proġetti bħalma tħabbar f'dal-budget. 50 miljun proġett fil-housing. Però m'hemmx il-flus votati għalihom. 56 miljun. Għajdi fejn il-flesti Issa tara Għajdi fejn Issa tara 56 miljun titqu bin-nies. Istitut tal-istudju turistiċi. Li qed isemmi daw il-miljuni tal-Unjoni Ewropea, daw ma jeskludux il-programm ta' ċittadinanza. Dana tal-Unjoni Ewropea aħna qed ninnegozjaw għal-qasni li ġem, ma għamiltu xej, xi priżadi, aħna għamilna. Ġibna xi biljun l-emmu għaliex ġibna program illi huwa l-unika program ta' ċittadinanza illi huwa approvat mill-Kummissjoni Ewropea. L-flus, dik l-importanti, l-flus huma ring fenced, il-flus se jintużaw 70% minnhom għal ġid tal-poplu tagħna. Li kieku dawk il-proġetti Peppi, jew nagħmluhom 10 snin oħra, jew nibqgħu nipprokrastinaw kif kien jagħmel il-Partit Nazzjonali. Jgħidilna ħanamluha, Għasib votajtu l-flus għalihom. Fejnhom il-50 miljun ġejjin investitur mill-Brażil u ma jiġi. Aħna, Peppi, aħna il-proġetti li rridu nagħmlu 10 sin oħra dal-programm huma possibbli llum. U għalhekk għamilnieh dal-programm, għamilnieh għan-nies. Tidu tistennew 10 snin oħra, sinjuri, biex jibdew ġejn il-proġett. Ismajtu għamilnu. Jitkellmu fuq proġett ta' 50 miljun, però meta tmur fl-estibi, tindura minn votati 5 miljuni. Ħanajdilkom fejn imorru s-flus miljuni. Il-lejla kellu jkun Tony Abela, però ma ħalloħx jiġi. Ma ħalloħx jiġi Tony Abela, batu lilu, għax Tony Abela, ekonomija b'saħħitha, dak għandu konsulent mal-Ministru tat-Tfittxija taż-żejt. Jieħu 21,000 fis-sena. Huwa konsulent fuq traffiku għal-ġieħna, jieħu 26,000 fis-sena. Huwa konsulent fuq il-faqar, jieħu 20,000 fis-sena. Dak, ekonomija b'saħħitha. Il-lejla, baba, tux il-Luċjano Busuttil. Luċjano Busuttil. Mis-sobbatu Simon Busuttil. Jibatu 1.2 million mill-Europa Research and Consultancy. Mis-sobbatu lill-Enfenek. Jibatu lill-Enfenek ġipaw. Lill-Enfenek jibatu il-Luċjano Busuttil. Il-Luċjano Busuttil. Il-Ministru jgħati ċans. Ma jibbatux il-Luċjano Busuttil għawek, għax dak ukoll ekonomija b'saħħitha, dak ju 50,000 fis-sena. Għawek ma jibbatux il-Tony Ġus Deċelista, għax dak ju 57,000 fis-sena. Ma jibbatux il-Silvio Xkembri, dak jikol b'5 tiħlu, ju 65,000 fis-sena. Ma jibbatux naturalment il-mana tal-Ministru, għax ħadd ma jaffejni, però dik taf kemm taqla 13,000 fix-xahar. Taf kemm taqla l-mana tal-Ministru Peppi? 450 kull jum. Lirkom li għedin tismawna tawkom 175 fil-ġimgħa. Il-mara tal-Ministru tieħu 450 kull jum. Tony Abela, taf kemm jieħdu sinjuri? 183 euro kull jum. ċabċpu, intom għaw ħabilti ċabċab,
U jgħid proset. Tridu l-poplu jikkontenta bil-175. Umbat għandkom il-backbench kollu jiffanga u jieħu l-miljoni. Għandkom u koħal spiċċa batajba. konkludi, Mela, jiena nista' nitkellem, Peppi, aħna ġejna u nitkellmu fuq in-nies. Aħna ġejna u nitkellmu fuq iċ-child care centers, fuq skema li ftemna mal-GRTU, ma' Chamber of Pharmacists, biex nieħdu l-mediċini d-dar, dawk aħna ġejna nitkellmu. Nistgħu nagħmlu sada u nitkellmu fuq kollox. Biex innaqsu il-listi mill-operazzjonijiet, dawk il-kura primarja, skejjel ġodda, 3 child care centers ġodda, pero jekk tit nitkellmu fuq il-konsulenzi, ara ma taħsibx illi ħammar li wiċċi b'dawk. Ħanajdlek. Ħaddieħor ħammar li wiċċu ma batux. Ibda mill-kap tal-oppożizzjoni, meta kien fl-oppożizzjoni da, bil-kumpanija ħanajdlek eżatt, Europa Research and Consultancy ħa 1.2 miljun f'konsulenza. Alla jbirek kien jifhem f'kollox. Konsulenza fuq il-majjali, konsulenza biex isir wine bar, konsulenza fuq it-terminal ta' ċirkewwa, kollha daw fuq proġett Storm Project biex isolvinna l-problema tal-ilmijiet fit-toroq. Tafu intkom kemm solvinna sa' tafu li ġibnilkom il-miljoni u għamilna l-Stormwater Project tal-pajis. Proġett ieħor tal-Partit Nazzjonalista biex inneħħu l-arar mit-toroq. Il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Enfenek li kommissjonajtuha tagħmilkom rapport keep it up għal-kommissjonat għax qalet li ma m'hemmx xejn. Ħażin Simon Busuttil meta kien viċi kap u baqgħu ma ġara xejn. Di ħadet bej l-2008 u l-2012 Enfenek u l-law firm tagħha ħadet iktar minn 570,000 euro f'konsulenzi. Insemmilek il-now il-butiċi ċikluna, id-diretturi li labu musical chairs, Lawrence Sammid, Mark Portelli, Andrew Borg Cardona. Għajdi, program namel m'għandix problema. Program sħiħ fuq dawn l-affarijiet. Pero jien ġejtaw biex nitkellem il-ġitt tan-nies u budget b'ekonomija b'saħħitha li ntejbu l-infrastruttura, li ntejbu l-iktar nies dawk vulnerabbli. Għalhekk qegħdinaw dak l-obbligu tan-nies fuq konsulenzi. Tina ħin jostidinni fuq dal-programm Newsfeed jew x'inhu hawn dal tagħmlu. Indunajt Peppi li ma semmix membru parlamentari wieħed. Il-backbench tal-Partit Laborista. Illi barra li għandu l-paga tal-Parlament, Luciano Busuttil, jieħu 50,000 fis-sena. Fuq membri parlamentari, il-backbench tal-Partit Laborista. Illi biex iżommuhom, kwiti, biex iżommuhom Tony Abela għandu 3 konsulenti biex ifittex il-żejt, biex isolvi l-problema ta' traffiku, biex ineħħi il-faqar u konsulenzi lista ta' nies. Ora jira ġejt, stidnuni u ġejt. Il-Tony Abela ma ħallokx jiġi, il-Tony Abela għax Tony Abela issa liability. Iffangaw issa jabbelikom. Għalek ma ġiex Tony Abela. Peter Fenek. Tony Abela ma ħallokx jiġi l-lejla. Kellem. In-nies insemmilek. Hemm affarijiet oħra li fit-tajjir li l-hom għaddejjin uħlew il-ħin kollu ma qalu xejn dwaru. Per eżempju, il-budget ma jitkellem xejn fuq materja ta' importanza fuq is-serq tal-ilma tal-pjan. Għandna ħafna boreholes li serqu l-ilma tal-pjan li għandu impatt kbir fuq l-ekonomija tal-pajjiż għaliex riżorsa importanti bil-mod il-mod insterqet tul is-snin u l-budget u siket fuq għadi. Dan huwa wieħed minn nuqqasijiet tal-budget. Il-budget jitkellem ukoll u stennejt il-Ministru tat-Turiżmu jitkellem fuqha, missa laqlu l-ħin u ma naħseb ma jista' jiġi iktar, l-introduzzjoni tat-taxxa fuq it-turiżmu tal-50 ċentesmu. Il-50 ċentesmu mhix xi ħaġa ħażina, jiena naqbel. Rekords għandna fit-turiżmu ħajja nitkellem fuqha. Laqqa xejn. Inti qed taqbel magħha jew le il-50 cent? Id-diffikultà fuq l-implementazzjoni ta' din il-miżura hija eżattament fuq min se taħdem. Għaliex il-budget jitkellem fuq bed nights tat-turisti. Imma ma jiddistingwix u ma jgħid xejn jekk jista' tapplika fuq is-self-catering accommodation. Għaliex dawk huma turisti wkoll.
U allura, minn kif sar il-kliem sissa, jiena naħseb li se tinħoloq differenza bejn il-lukandi u self-catering accommodation. Miżura li ġaħolqot il-problemi f'pajjiżi oħra fejn ġiet introdotta b'dan il-mod, fil-pajjiżi Baleariċi, fil-Gżejjer Baleariċi, fejn inħolqot madwar 10 snin ilu, inħolqot din il-problema u fil-fatt wara ftit snin neħħewa. Hemm mbagħad fost il-miżuri tajbin hemm il-miżuri dwar il-proprjetajiet vakanti fl-ibliet u fl-irħula tagħna fejn ġew introdotti diversi miżuri biex iħeġġu dawn il-proprjetajiet vojta jerġgħu jitlu fis-suq. Imma mbagħad xi ħaġa stramba hi illi il-proġett il-Ministeru responsabbli mill-housing irid jibni numru ta' djar. Meta fil-fatt għandna 41,000 dar vojta. Kien ikun ħafna iżjed għaqli illi minflok ma tibni l-ġodda tipprova tutilizza dawk li jeżistu diġà u li huma vojta. U fuq dan stennejt li l-budget tal-politika soċjali jgħid xi ħaġa. Meta id-domanda hi għal 2900 unit u hemm 41,000 vojta, jiġifieri hemm kwantità iżjed minn biżżejjed biex tissodisfa. Punti ieħor importanti illi l-budget għal darb'oħra ma jgħid xejn huwa dwar ir-reviżjoni tal-paga minima. Il-paga minima ġiet introdotta madwar 40 sena ilu u l-basket li fuqha hija ffurmata il-paga minima qatt ma ġie assessjat mill-ġdid. Għaliex dak li kien ġustifikabbli li jkostitwixxi l-paga minima 40 sena ilu, illum inbidel. Il-ħtiġijiet bażiċi ta' 40 sena ilu huma differenti minn ħtiġijiet bażiċi tal-lum. Fil-fatt, sentejn ilu, 3 snin ilu, il-Caritas għamlet studju fuq din il-ħaġa u analizzat il-ħtiġijiet bażiċi tal-gruppi vulnerabbli fis-soċjetà u sabet li l-paga minima kif inhi teħtieġ reviżjoni il fuq ta' kważi 14%. Għaliex bil-paga minima kif inhi il-gruppi vulnerabbli huma maksa u huma fix-xifer tal-faqar. Għal darb'oħra il-budget dan jarġa' ma jagħmlux. Huwa tajjeb illi l-budget jitkellem fuq l-ewwel passi biex nersqu lejn pensjoni minima nazzjonali. Imma ma jagħtix time frame meta jrid jilħaqha di. Fil-fatt isemmi il-proposta illi jilħaqha fis-sena 2027 imma jagħmel biss pass żgħir fis-sens li jistabilixxi għal din is-sena paga pensjoni minima ta' 7,280 euro, meta li kieku kellu jiġi stabilit immedjatament. Pensjoni minima nazzjonali kif inhu xira, il-probabilità tkun madwar 3,000-4,000 euro iżjed milli ġiet stabilita. Dan huwa wieħed minn nuqqasijiet tal-budget illi minħabba fih hemm numru ikbar ta' nies li għadhom fix-xifer tal-faqar. Waqfek hawnhekk, mela, fadlinna ftit iktar ħin, ġifieri u anke Karmen nerġa' ndaħlu. Fuq il-biċċa xogħol tat-taxxa. Jidher li se jagħmluha wkoll se tkun anke l-nies Maltin li jmorru għawdex. Tajjeb ngħid, intom qed taqblu magħha. Għandna pereżempju Andrew Aġus Muscat li huwa ċ-chairman tal-CEO tal-MHR. Faħħara pereżempju dik. Jena xabel Andrew Aġus Muscat, ħaffari tiegħu. Jiena ma naħsibx illi kien neċessarju narġa' ngħid li timponi taxxa. Proponejtu għentom fl-2010 wkoll. Importa. Għandu raġuni, ħanajlek ma proponejli. Ħanajlek xi differenza, Edward Zambit Lewis. Ma kellkomx gazz iddaħluha waħda. Fl-2010 kien nagħmilha malaj, kien hawn riċessjoni internazzjonali. L-għażla kienet illi se nagħmlu bil-budget tal-MTA u konna ħandaħlu din il-miżura biex inżommu il-budget tal-MTA għalli kien fi żmien meta konna nitdaqsu il-budgets tal-Ministeri kollha minħabba riċessjoni internazzjonali. Jiena konvint, Peppi, li dan il-gvern qed iberba il-miljuni għal tal-qalba jista' jsib il-ftit miljuni. Jista' jsib il-ftit miljuni biex jagħmel l-embellishment li hemm bżonn ġewwa żoni turistiċi. Peppi, jiena ġej minn jiena m'għandix Edward Zambit Lewis għal-inna xina għandi records kollha tat-turizmu. Alla, ħares Mela, int għandek il-records għal kont ministru. Aħna Edward. Jien għandi records, melint. Kont assistent parlamentari, ma kam mifsud bonniċ għazadejt li. Jiena ġej minn partit illi li l-ektak
pajjiż fejn kellu 1.5 kważi 6 turist fis-sena. Jiena tajtek, Għana tajnik il-Malta. Jitaw ħafna ktar kalkil li għandi. Għandek konsulenti għaw, anka probabilment minn daw li semmejt għaw. Irrispondi d-domanda. Irrispondi d-domanda. Taqra tal-mistħija. Ministru importanti. Taqra Ministru importanti. Għandu l-konsulenti għajdu. Dal-level. Irrispondi d-domanda. Jimporta meċi il-programm jienu Ministru, inti meċi il-turizmu. U li laħalli meċi il-programm. Jiena kontra il-gvern jimponi taxxa ta' 50% anka fuq il-Maltin li jmorru vakanza ġo Għawdex. Jiena nemmen li l-miljuni li għandu bżonn il-gvern biex jagħmel it-titjib fiż-żoni turistiċi hemm flus biżejjed u m'għandux għalfejn jiddaħħal taxxa ġdida. Mela, se twieġbu u se jkollna nif. Jekk imponu intom. Għalidu morru break. Aħna ma daħħalniex. Jimporta sa Beppe. Edward. Issa, mela, dina il-kuntest huwa totalment l-oppost li qed jgħid il-kollega tiegħi. Mela, f'dak iż-żmien kellna fl-2010 kellna 1.3 turizmu, jekk alla jrid din is-sena nagħlqu 1.8 million turizmu. X'qed ngħidu? Qed ngħidu illi tantaw pressure fuq l-infrastruttura tagħna. Illi t-turist irrid iħallas għal dan. Għamilna 50 cents kull jum u tfal taħt 18 sena laqqas iħallsu. Issa, x'qed ngħidu mela? Qed ngħidu li dit-taxxa naqbad il-lista u ngħidlek kemm hawn pajjiżi fl-Ewropa illi għandhom diġà. L-unika differenza bejn iż-żewġ partiti illi il-PN dak iż-żmien fl-2010 minflok daħħalha olla l-vat fuq l-akkomodazzjoni minn 5-7%. Aħna għandna l-gazz, aħna gvern determinat u ndaħluha. U ħansemmilek il-pajjiżi. Ħansemmilek. Ikkonkludi l-Awstrija, il-Kroazja, il-Bulgarija, il-Ġermanja, l-Italja, daw għall-Iberek kollha ħżiena skont Beppe Feneka tam. Kan sejjer tajjeb ettajk, ma kellekx għalfejn daħħal taxxa. 6 miljuni fis-sena. Sejjer tajjeb tajjeb. 6 miljuni fis-sena. Jekk sejjer tajjeb tajjeb. Ħansiduhom bis-social funds u nagħmlu proġetti li laqqas kontu toħolmu li ta' Ningrazzjakom ħanif għal faqsira. Daw il-proġetti Peppe għaddej sentejn u nofs. U għadhom ma bdowx proġett wieħed. Għadhom ma bdowx proġett wieħed. Ibdew magħhom biex nikkonkludu l-programm. Dalwaqt f'Xarabank fi Black
Bjorn. Bjorn jimrad marda li 50 żmien ieħor tipparalizzaħ imbagħad toqtlu. Mhux faċli jitkellem ma' jibsa ħafna li tara hekk. Meta fil-bibja jgħidlek m'hemmx imħabba ola bħal meta wieħed jagħti ħajtu għal ħadd ieħor, dan it-tenament hekk qed jagħmel. Bjorn, live, mal-ħbieb, mal-familja, mal-ALS Malta, f'Xarabank ta' nhar il-ġimgħa. Mela ħalli niġu nibdew nikkonkludu anka id-diskussjoni hawnhekk. Għandna lilek hawnhekk ma nistax ma nsemmux l-Air Malta li rajna li għamlet 16 miljun euro dejn. Naturalment hemm il-ħaddiema li huma nkwetati għax ma fux tista' forsi tgħidilna b'mod konkret għandek hux se jkun jekk hux se tinbih, jekk ikun se jkun hemm partner ieħor strateġiku. Jekk il-ħaddiema kollu se jibqgħu impjegati. L-ewwel ħaġa Peppi, aħna qed nippruvaw insolvu problema li ħoloqha l-gvern tal-kollega. Però issa jidilna telespettaturi, il-telespettaturi u n-nies ma tellawniex biex inħarsu lura. U x'qed nagħmlu? Jekk tara it-targets illi lħaqna din is-sena fejn jidħol rinegozjar ta' kuntratti tal-IT, tal-ikel fejn qed nifrankaw 4 miljuni fis-sena. Management ġdid b'saħħtu. Sibna sitwazzjoni fejn nimxu mal-pjan ta' ristrutturar, mhux qegħdin preċiż mal-pjan ta' ristrutturar, mhux illum mill-bidu ma konniex hemm, imxejna ħafna li imxejna minn telf fil-bidu ta' xi 75-80 miljun. Jiġifieri imxejna ħafna baqanna l-aħħar ġirja. Il-gvern determinat li jilħaq l-objettivi tal-pjan ta' ristrutturar, però qed jgħid ċar. Il-business model kif inhu tal-linja tal-ajru u hemm tara s-serjetà tal-gvern illi mhux nagħmlu l-affarijiet minn wara qed ngħidu lin-nies. Il-business model mhux qed jaħdem. Irridu aħna low cost u laqqas aħna airline b'xi 100 aircraft jew iktar. Mela x'qed ngħidu? Insibu sieħeb strateġiku. L-Air Malta tibqa' Air Malta, aħna nżommu kontroll tal-linja tal-ajru bħala shareholder tal-linja tal-ajru biex nimxu quddiem u nġibu Air Malta kummerċjalment viabli vera. Mhux nitfgħu l-flus kif kienet tagħmel oppożizzjoni u tibqa' titlef. U fuq il-ħaddiema tista' tassigurhom li ħadd mhu se jitlef postu? Peppi, fid-dinja tal-lum u anka fil-linja tal-ajru huwa kompetittiv is-suq. Aħna qed nagħmlu kollox biex ħadd ma jitlef ġob. Aħna qed nagħmlu kollox biex ma niġux qed nagħmlu kollox u dinajda b'ċerta responsabilità. Dinajda b'ċerta responsabilità ma niddejjax. Nagħmel minn kollox mhux għal entitajiet oħra biex ma jitilfux ix-xogħol. Is-soluzzjoni mhijiex li sab il-Partit Nazzjonalista li keċċa madwar bl-iskemi 500 ħaddiem fl-2011. Jien qed nagħmel ħilti biex dak ma jiġrix. Imma taċċertom li se jibqgħu hemmhekk għax dawn inkwetati u meta sebgħu li ġejjin għallunna saqsih. Jien se jibqa' posti hemmhekk tista' taċċertana. M'hemmx għalfejn issaqsini inti għax jiena ħaddiem nkellimhom jien m'għandix problema. Jiġu nkellimhom kollha, jiġifieri minn hawn nagħmilhom appellu niġi. U naċċertom li qed nagħmel ħilti kollha biex kull wieħed mhux ma jitlif xogħlu b'dak li x-xogħol li qed nagħmlu mhux jiena bħala gvern inġibulhom opportunitajiet iktar ta' xogħol. Beppe. Jiena smajt il-Ministru, jiena naħseb il-lejla xaret il-bozza l-ħamra l-ħaddim, għandna Ministru illi mhuwiex kapaċi jassigura li mhux se jintilfu l-postijiet tax-xogħol. Għamlu biċċa xogħol kbira ta' Peppi, l-bieraħ ħabbru li għamlu telf ta' 16 miljun. Proset Ministru, kemm inti Ministru tajjeb, kemm inti Ministru effiċjenti, kemm aħna ma nafu xejn. Għamiltu 16 miljun u operating loss ħafna iktar minn 26 miljun. Però jiena l-bieraħ smajt il-Ministru, ma kif ma jistħux Peppi. Il-bieraħ fil-press conference għalunna illi l-Air Malta iffrankat 4 miljuni. U taf kif? Billi tawna il-bezzun fuq l-arjuplan. Ħanajlek Peppi, kien hemm ħadd ieħor illi kellu 4.3 miljuni dejn u flok tawh il-bezzun. Tawh ċek ta' 4.3. Is-sidien tal-Cafe Premier. Il-Cafe Premier tawh ċek ta' 4.3 miljuni. Għal il-poplu Malti. Di responsabilità Dilkom embarra ċajdilkom. Irrit inkompli naqta. Tafx għalulhom il-ħaddiema l-bieraħ. Tida xista, it-tort tal-ħaddiema ta' daw li kellhom il-roadmap, daw li kellhom is-soluzzjonijiet, daw li qabel l-elezzjoni wedduhom illi kif jitilgħu ħajsalvaw l-Air Malta. Issa din jgħidulhom
tridu Misna, żidu le. l-effiċjenza b'25%. Allura, Għandna l-Ministru. Mhux tajba dik, Għandna il-Ministru. Ġifieri inti Importa. ma tridniex nsaw l-abbużi mis-servizzi soċjali. L-ħaddiema ma tridhomx jaħdmu lilek irridu Prim Ministru. Għandna Ministru li Aħjar qed jgħid. naqra aħjar minn Simon Busuttil. Għandna Ministru li qed Naqra jgħid ftit aħjar. illi it-tort tal-fejn l-Malta qiegħda fi xini, it-tort tal-ħaddiema. Smajtuh. Qed jgħidilkom. Jiena Qed jgħidilkom tridu taħdmu 25% iktar. Ġifieri qed jgħidilkom illi qed jgħidilkom li l-ħaddiema tal-Malta ħallilin. Atta inti ma tridniex naqbdu l-ħallilin. Għax l-Malta ħallilin. Jiena għatlek. Uridu jżidu 25%. Umbagħad tistaqsik mistoqsija diretta. problema. Imma inti tassigurhom li se jitilfu l-ġob Jimporta tagħhom. tisimgħu. Le, ma mhux importa ma jgħidx affarijiet li maċ. Peppi saqsik. Imma inti. Bin-nies jgħidu Inti lest tassigurhom li mhux se jitilfu posthom u flok għatlu. Iva, jiena lest intik din l-assigurazzjoni għatlhom ejjew kelmuni u jien kollok. Jien ħaddejk mill-qudiem l-uffiċċju tiegħek. Kellek 50 ruħ jittalbu wara il-poplu tal-lab wara bibek. Tal-lab wara bibek. Mhux tab xejn titilfu l-elezzjonijiet. Ġibtu il-poplu tal-lab. Bintomx kapaċi tassiguraw illi min għandu l-ġob tiegħu fl-Malta, intix kapaċi. Mela, inti qed tippretendi li nifhimkom u titkellmu f'xulxin. Mela, jimporta, mela. Irrispondi fuq dil qallek tal-ħallilin, ikkolleġi. Jiena fl-ebda moment illi għattin il-ħaddim anzi l-bira, appellajtilhom jimxu magħna f'din il-biċċa xogħol diffiċli għax hekk hemm bżonn il-ħaddiema u l-management. U jien il-ħaddiema jingbuli li nara n-nies, ġifieri jekk qed tipprova talleka xi ħaġa. Għax nara n-nies, gburi li nara n-nies u jkolli nies iktar minnek, gburi. Okay, mela. Mela. Nara n-nies, gburi. Ġabu n-nies tal-lab. Ġibtu n-nies tal-lab. Kuntatt ma' n-nies. Jimporta. Ok, mela, ħanaqbżu fuq xi ħaġa. Mbagħad meta jkollu n-nies wara l-bib, jiġi s-segretarju jgħidilhom inqabad tal-Ministeru mhux ġej, ejjew il-ġimgħa d-dieħla. Sal-bieraħ kont l-uffiċċju magħluq. Ħansemmu l-persuni għax sibt is-sodda nista' jinħdimt għal-voti. Ħanitkellmu mela. Importajt. Nistgħu nitkellmu fuq il-budget jekk joġob. Mela, nitkellmu fuq il-persuni b'diżabilità. Mela. Il-gvern qed jgħid li se jagħmel villaġġ għalihom il-persuni b'diżabilità. Kien hemm Joe Camilleri li huwa ex-chairman tal-laqda tal-persuni b'diżabilità. U dan qed joġġezzjona li jkun hemm dan il-villaġġ qed jgħid ma kontx nafek naqbadx nitħaq jew nikbi pass lura, morna 50 sena lura għall Imperju Ewropa għal jibatom kemuna u l-gvern issa se jibatom f'dan il-villaġġ. Aħna wkoll tkellimna ma' Oliver Xikluna li huwa l-President u ċ-Chairman tal-lum u għallinna jekk se tkun residential home tal-massa ma naqbilx magħha laqqas jien, imma jekk se tkun ħab ta' training post li joffri s-servizz u hekk kif għandu informazzjoni se tkun hija ħaġa tajba imma jibqa' jgħid li mhux aċċettabbli tinħoloq xi kantuniera fejn massa ta' nies persuni b'disabilità jgħixu. Nista' nsaqsik, x'se tkun di dal-ħabb? Jiena fil-fatt Peppi nsellem għaw is-Sur Camilleri għax rajt l-artiklu interessanti tiegħu il-bieraħ fuq gazzetta bl-Ingliż. U dan il-ħabb tad-diżabilità anke tkellimt wara li rajt l-artiklu wkoll tkellimt mal-kollega tiegħi ma' Justin Karwana. Mhuwiex hekk. Jiġifieri forsi għandna bħala gvern jiena mhux se ngħid fema ħażinu, bħala gvern għandna nispjegaw iktar il-miżura u l-miżura hija bbażata fuq żewġ prinċipji partikolari. One mhuwiex se jkun ħabb tal-persuni b'diżabilità iżolat, da se jkunu nies integrati ma' ħadd ieħor, ibbażat fuq żewġ prinċipji, social enterprise, illi l-persuni b'diżabilità intuhom ċans anzi jimmaneġjaw l-affarijiet huma, u ntuhom ċansis li forsi fid-dinja kompetittiva tax-xogħol ma jeħduhx. It-tieni prinċipju huwa l-inklużjoni u l-integrazzjoni li jkun hemm nies kulħadd. U però jikkomunikaw flimkien jinteraġixxu flimkien. Jiena qrajta fid-diskors tal-budget, hemm bżonn li namplifikaw, hemm bżonn li nispjegawha, għandu raġun. Però hija taw biex inserraħlu rasu pubblikament illi mhux kif fehmu u l-obbligu tagħna. Mhux se jkun residential. Mhux se jkun residential iżolat għal persuni b'diżabilità. U minn hawn ngħidlu. Mhux se jkun residential. Le, mhux se jkun. U minn hawn ngħidlu illi l-qudiem se nkunu qed nispjegawha għaliex kif qiegħda
fil-diskors, tista' tiġi spjegata aħjar. Ok, Kif qiegħda fid-diskors. Ok. Kif qiegħda fid-diskors tal-budget propju tinftiem kif qal Joe Camilleri. U dan jikkontrasta ma' affarijiet oħra għaliex il-diskors tal-budget imbagħad fuq il-persuni b'diżabilità jispjega b'tant tajjeb illi tħadmet aħjar il-liġi tal-integrazzjoni tal-persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol fejn in-numru ta' persuni minħabba li l-liġi fl-aħħar wara 40 sena bdiet titħaddem bdew jiġu aċċettati u jiġu impjegati numru ikbar minn minarija ċifri li jingħataw minn 100 fis-sena. Ħaddimna 300. Minn 100 fis-sena hemm 24 fix-xahar. 300 persuni. Li naħseb li huwa suċċess li wieħed għandu jgħid pass 300 ħaddimna. Ok. Jena naħseb li l-azbar żgħar li nistgħu nagħmlu li l-persuni b'diżabilità ndaħluhom fil-kontroversja politika. Ejja nagħmlu l-aħjar, ejja nisimgħu minn nies li huma involuti f'dan is-settur u jekk hemm affarijiet li jiċċarati jsir aħjar huwa importanti li l-gvern jiċċaraw l-affarijiet u ma naħsibx li għandna nitlu fil-dialettika politika, jena naħseb illi dawn huma nies li sfortunatament għal tant żmien forsi ma tajnejhomx l-attenzjoni għandhom bżonn, tajjeb li nisimgħu iktar minn għandhom biex nagħmlu l-affarijiet sew dal-pajjiż. Ok. Beppe, il-gvern ukoll qed jintroduċi diversi miżuri, fosthom pereżempju jinsib interessanti din tal-anzjani illi il-gvern qed jipproponi illi inti tista' jkollok carer li almenu kif nara jien se jkollok il-possibilità li tibqa' tgħix ġol-dar tiegħek. U se jkollok carer li ħallas nofs il-flus il-gvern u nofs ieħor itħallsu l-anzjan l-anzjana. Jien saqsejt fuqha u ġejt informat li mbagħad mhux se joħodlu ovvjament 80% illi kieku tkun f'dar naturalment. Ġifieri le mhux se jagħmelek le, ġifieri allura ta' se jgwadanja fis-sens mhux se joħodlu 80% u jkollu l-kere jew jkollha kere. Jiena assolutament ma naqbilx mal-proposta kif li magħmula Peppi. Huwa evidenti Importanti nisimgħu hekk jogħġbok. Huwa evidenti li naħseb li sfortunatament huwa eżerċizzju oħra biex naqtaw il-waiting list tal-ġol tal-anzjani. Għalfejn ngħidlek. L-ewwel ħaġa hija skema miftuħa biss għal dawk li qegħdin fuq il-waiting list. Jiena nista' assigura lil min hu konċernat. Hemm eluf ta' nies. Issa rispondi għax hemm eluf ta' nies, hemm eluf ta' anzjani. Hemm ħafna barra li anzjani, li qegħdin jixtiequ jitlu ġodar tal-anzjani. Hemm ħafna hemm barra illi qegħdin ġodjar tal-anzjani privati u qegħdin iħallsu il-mijiet u l-eluf. U dan l-iskema li fetaħ il-gvern fetaħha biss għal min qiegħed fuq il-waiting list. Dik fiha nnifisha hija ħażina. Il-konklużjoni tiegħi hija li dan huwa gvern li qata' qalbu li jkompli fejn ħalla l-gvern ta' qablu, li jibni djar tal-anzjani ġodda u jkompli ikabbar San Vincenz de Paul. Għaliex qed ngħid hekk? Għax ngħidu x'ngħidu Peppi, hemm barra hemm anzjani illi hemm bżonn jitlu ġo djar tal-anzjani. U dan il-gvern m'għandux proġetti biex ilaħħaq mad-domanda li hemm għad-dar tal-anzjani. Dan il-gvern aħna konna nżidu mal-200 sodda fis-sena f'San Vincenz de Paul. Ma dan il-gvern spiċċa kollox. Nieda proġett mhux biex idaħħal l-anzjani ġod-djar tal-anzjani, biex jaqta' in-nies mill-waiting list tad-dar tal-anzjani. It-tielet għalfejn jiena kontra Peppi. Ilja huwa insult għall-carers. Inti tiġi tajdi il-gvern taf se jtik nofs il-minimum wage. X'tifhmu? Il-carer ħaqqu il-minimum wage. Ma kif tista' inti? Qegħdin nitkellmu fuq il-carers illi hija professjoni, irridu ninvestu fihom, irridu nittrejnjawhom, irridu nedukawhom, irridu nedukawhom u tibgħat il-messaġġ hemm barra illi il-carer ħaqqu il-paga minima. Edward, jiena naħseb din hija skema illi ħadd kompli iżżid mal-problema tal-prekarjat illi qattu li ħadd irdu li kibret. U sfortunatament il-kwistjoni tal-carers huwa insult fil-konfront tagħhom. Jiena sfortunatament naħseb fuq tal-anzjani Peppi. Irridin hija skema oħra biex jiġi l-Ministru sena oħra u jgħidilna taf kemm naqsu tal-waiting list minn 2500 saru 1500. Imma daħlu ġoħom, jgħidu le ta' għax dawk applikaw ta' u ġabu carer u tajnihom mill-lista. Issa ħallija illi jkun hemm numru minnhom illi jġibu carer u mbagħad jindunaw li għandhom bżonn jitlu ġoħom, imma mbagħad tkun tlif postok fil-waiting list u qogħdu attenti din hija skema biex tinqataw mill-waiting list biex titlu ġoddar tal-anzjani.
jina l-anzjani ngħidulhom. Kun negattiv. Iqpaw insistu illi jkollna gvern illi jżid is-sodot fid-djar tal-anzjani, illi jagħmel djar tal-anzjani u min għandu bżonn jidħol ġo tal-anzjani mhux issib gvern illi jgħidlek impjega xi ħadd bil-minimum wage u ntik nofs il-minimum wage biex naqtak minn dik il-lista. Ok, mela, Għajdli fejn kont ħażin, femmin. Għajdli fejn kont Qed jitkellem fuq sodod. Għat li kont ħażin. Inti rajtu dan. Beppe jogħġbok. Proġett Kering Grek. Iktar sodot fl-isptar Mater Dei wara l-insolvu l-problema tal-konkos li ħlaqtu intom. U it-taħwit u d-bazwir illi sar emmek. It-taħwit, sptar tal-onkoloġija. Dan huwa proġett pilot. Ma l-estejtu, intom xejn ma l-estejtu. Huma bdew ktar sptar tal-onkoloġija. Ukoll dan huwa proġett pilota. Mhux marbut mal-minimum wage, dan qed jgħidlek il-gvern jista' jasal sem. Aħna ħankomplu ninvestu, mela ma ninvestux fl-anzjani. Mela ma ninvestux fiktar sodot, aħna għandna nafu kemm se jiżdiedu l-anzjani, mela le, wieħed ma jiskledux il-ieħor, qed tiklobxin. Illi ġib kerer bajt fil-komunità bil-minimum wage u żammejt il-pensjoni. Diki, ġifieri il-proposta, onestament, ma fimtiex. Mela, Carmel. Jiena l-unika diffikultà li nara li din il-proposta tappella għal min għandu l-mezzi biex iħallas il-komplement. Min m'għandux mezzi ħajqgħod isaffar. U jibqa' fuq il-waiting list. Min m'għandux mezzi, imur fl-affarijiet l-oħra, waħda ma teskludix l-oħra, ma sarux hekk il-proposti. Kakopardo, ma sarux hekk. Le, mhux hekk. Strateġija Sitrudi. Ok, Ministru, mela. Bezza naqra. Biex jorħsu il-kontijiet tad-dawl u intom kontu għettu se tibnu power station biex issa il-power station għadha ma nbniex u l-kontijiet raħsu. Tista' tgħidilna minn fej qed jiġu l-flus biex raħsu dal-kontijiet? Mela, l-ewwel ħaġa spjegajnija mhux issa di spjegajnija minn meta konna fl-oppożizzjoni. Minn meta l-Partit Nazzjonalista kien jgħidilna Alice in Wonderland nivvotaw bil-qalb kontra it-traħħis tal-kontijiet. Ma tafx qed tgħidu Dr. Simon Busuttil għalinna wkoll illi kieku nista' raħasom jien mela noqgħod nistenna lilkom titla' fil-gvern. Aħna il-ftehim li għamilna kien ftehim li konna ċari. Żammejna deadlines ma' min se jagħmel din il-power station fil-xismu tagħha. Waqajna lura però ħanżommu t-target li għamlu id-deadlines. Ġunju Għajdi minn fejn ġejjin ġejjin mill-ftehim li għamilna mal-operaturi u din għadnija minn qabel l-elezzjoni. U anka mit-trends illi għaw ta' traħħis tal-fuels. Ġifieri dik għenitna biex nistgħu raħħu. Però minn qabel wednija, aħna ma qadniex ngħidu ma għamilniex Partit Nazzjonalista, isma' x'issa jorħos, irraħħaslek ftit u mbagħad jola, aħna tajna stabilità. U dan taf xi fisser? Peppi, dan ifisser 25% għall-familji mal-ewwel u m'għandhomx għalfejn jaħsu l-ħwejjeġ bil-lejl, kif issuġġerulhom tal-Partit Nazzjonali. 25% negozji taf xi tfisser għall-lukanda 4-star, Peppi, għall-lukanda 4-star tfisser li raħaslu l-kont b'200,000 fis-sena, 200,000 euro li qed jinvestuhom fil-refurbishments u fil-pagi tal-ħaddiema. Mela, il-perit Kakopardo, u bat nibdew nikkonkludu. Beppe u da fadilkom ftit minuti. Ibda konkludi, Peri. Mela, nikkonkludu billi ngħid illi dan il-budget wieħed ma jistax jgħid li hu budget ħażin, fih affarijiet li huma tajbin, imma fih ukoll nuqqas ta' viżjoni f'affarijiet oħrajn. Tkellimt diġà dwar l-issues tal-paga minima, dwar l-issue ukoll tal-pensjoni minima nazzjonali u tkellimna wkoll fit-tul dwar it-traffiku. It-traffiku mhijiex problema li nħolqot issa, hija problema li nħolqot tul is-snin, però kull darba li nistgħu nieħdu passu ma nieħdux, il-problema issir ikbar. U dak li ġara matul dawn l-aħħar 50 sena, għax jiena ma nlimitax ruħi għal 25 sena li kien hemm il-PM fil-gvern, iżda immur lura għal kemm ilha t-trasport pubbliku ittraskurat. U t-trasport pubbliku ilu traskurat mill-bidu tas snin 60, jekk joġobkom. it-trasport pubbliku ilu traskurat mill-bidu ta' snin 60, għax fil-waqt li l-irħula bdew jikbru, it-trasport pubbliku ma baqax jikber magħhom biex jilħaq in-nies. U allura ħadd ma jagħti tort lin-nies jekk it-trasport pubbliku ma jaqdihomx illi jużaw karozzi privati, u l-konsegwenza kienet
illi l-istat abdika ir-responsabbiltà tiegħu li jkollna trasport pubbliku surit in-nies u n-nies imlew il-vojt li ħalla l-istat. U għalhekk kibret il-problema li għandna llum ta' 341,000 karozza fit-toroq li huma madwar 130,000 karozza iktar milli jifilħu t-toroq tagħna. Daqshekk għandna karozzi żejda fit-toroq u dak huwa li qed jikkawża l-konġestjoni. Ġifieri titneħħi l-karozzi, Karm. Li l-unika anke il-Ministru Mizzi qala din il-dar l-erba', il-Ministru Mizzi qala wkoll l-unika soluzzjoni hi li jonqsu l-karozzi. Issa kif se jitneħħihom? Imma dak. Almenu waħda konkreta. Il-karozzi jitneħħew mit-toroq jekk ikun hemm alternattiva għalihom. U l-alternattiva għalihom huwa niżviluppaw surit in-nies it-trasport pubbliku. U għalhekk il-problema saret ikbar matul is-snin, għax kull meta sar attentat biex it-trasport pubbliku jirranġa ruħu, minflok irranġa ruħu mar allar. Ok, mela, ħalli niġu biex nikkonkludu. Dan nibda bik, Beppe, għandek. Naturalment, għadna ġejna għek, għanna budget. Il-budget li kif għal tajjeb il-Partit Nazzjonalista, dan huwa budget fejn kien hemm ħafna għalihom u ftit għalik. Kenna l-opportunità lejla u għek li diskutu. Kenna l-opportunità diskutu il-problema ta' traffiku. Għada fil-ħodu Malta tqum iġġamjata. Sentejn u nofsilu tal-gvern laborista. U ma qalx li dinja problema ġej minn 50 sena, għalinna li għandu soluzzjoni. Illum mhux soluzzjoni għandna, illum għandna traffic jam minn Marsa Xlok sal-Melliħa. Għandna gvern li daħħal sistema ta' trasport pubbliku ġdid. Taf kemm qed inħallsu trasport pubbliku ġdid, qegħdin inħallsu 30 miljun lill-arriva li ma kinitx suċċess, niftemu biex niftemu, ma kienieċ suċċess, konna ntuwa 10 miljuni fis-sena, il-din il-kumpanija ġdida qegħdin intuwa 30 miljun. U r-riżultat ċinu? In-nies mhux qed jużaw it-trasport pubbliku, allura minnaw lid-dinja. Ministru Joe Mizzi, int illi intrabat illi kellek ir-roadmap, int illi kellek is-soluzzjonijiet. Il-poplu Malti jina naqbel hemm bżonn pjan fit-tul, però nhar it-tnejn illi ġej ma jistax ikun illi kull wieħed u waħda minna inkluż il-Ministru sakemm ma jkollux xi mutur bis-sirena illi nagħmlu siegħa u nofs fit-traffiku hemm min minnkom ikollu. M'għandix mutur. Ma jistax ikun, ma jistax ikun illi kull wieħed u waħda minna f'ġimgħa nagħmlu 8 sigħat ġo trafik daqs ġurnata xogħol. Ejja nagħmlu proġetti fit-tul, u mela ma nagħmlux proġetti fit-tul, però hemm bżonn is-soluzzjonijiet immedjati. Aħna għadnilkom, ibda mill-affarijiet iż-żgħar. Get people on buses. You've got to get people on buses. Kif għamiltu bl-Alifa? Billi ngħidulkom. Hemm eluf ta' studenti illi jistgħu imorru bit-trasport tal-iskola. Hija aqtaw ftit mix-xaħam ta' dawk qed jiffangaw. Investuhom f'dawn il-trasport għat-tfal tal-iskola. Imma laqqas din, għal din m'għandhomx flus, għal ħafna affarijiet oħra għandhom flus. Affarijiet bażiċi. Huwa ovvju, Ministru, illi fil-ħodu f'ċertu sigħat in-nies mhux qed jirkbu trasport pubbliku. Tridu tindirizzawha. Nhar it-tnejn li għadda l-Ministru ma semma xejn minn dan kollu. Issa llum stemba. U qal taf se nagħmlu ħanistudjaw it-trasport jistax ikun b'xejn fir-rush hour. Imma skużi, kellek tistenna l-5 wara l-budget għax ma qattix fil-budget ta' nhar it-tnejn. Jew għax ma qattix fil-budget li ma kienx budget u tpubblikajt biżbal. Dawn huma nies illi hija bin-knee-jerk, illi tal-mument ikollhom il-pressjoni fuqhom u għandna Ministru Joe Mizzi illi sparixxa. U għandna Ministru Edward Cicluna li bid-dikjarar. Il-Ministru kollega tiegħek Edward Cicluna bil-qalb ħajvota bil-qalb. Edward Cicluna bil-qalb qala li jaqbel li jintaxxa s-sigaretti u jiena naqbel. Jett jgħid irid jintaxxa is-siment u hemmhekk tista' tiddiskuti, però wkoll qed jgħid illi jaqbel illi n-nies ma nraħsulhomx il-petrol biex ma jużawx il-karozza. Għall-ineffiċjenza tagħkom, għall-inkompetenza tagħkom qed inħallsu aħna kollha kuljum fil-għodu, fl-offsenar, fil-għaxija, aħna u sejrin id-dar. Dan mhuwiex dak li wettu intom lill-poplu Malti. Ok, mela, ħaniħu kumment qasir mingħand il-Perit u jikkonkludi l-Ministru. L-issue tal-fuel mhijiex biss. Intom ma taqblux li jorħos. L-issue tal-fuel mhijiex biss. Rispondini, Karl. Tieni faċans ħanwieġbek. L-issue tal-fuel mhijiex biss biex in-nies ma jużawx jew jużaw il-karozza, iżda hija wkoll il-fuel li jinbih bi prezz ola biex minnu jistgħu jiġu ġenerati l-fondi biex jinħolqu alternattivi għat-trasport.
tal-karozzi. U għalhekk huwa ġustifikat li ma jorħoss. Għalija naqbel illi l-prezz għalija seta' anki ma raħas xejn. Anki 3 cents li raħas kieku ma raħas kien ikun aħjar. Għaliex minnhom jistgħu jiġu ġenerati il-fondi biex niffinanzjaw dak li hu neċessarju. Fosthom ilna snin kbar kultant żmien nippruvaw it-trasport bil-baħar. U kull darba jieqaf għax ma jkunx sostnut sussidji. Propju minn dan il-flus ekstra u qed jista' jissussidja it-trasport fil-baħar fil-portijiet, pereżempju. Ok, mela, l-aħħar 2 minuti, fadallek 2 minuti għalik. Peppi nibdew. Kieku ma milniex dal-ġit ekonomiku f'da sentej u nofs, dan il-budget ma kienx ikun possibbli. Biddirna r-rotta sentej u nofs ilu jiena dan il-budget nara l-4 fatturi, qed isostni tkabbir ekonomiku illi se jibqa' miex il-qudiem. Stajna mill iktar mela le, però qed nippejsaw l-affarijiet biex ikollna ċerta sostenibilità. Allura huwa budget illi se jkompli kattar il-ġid. Huwa budget illi jippremja l-bżulija u iva jaqta l-abbużi fejn bżonn. Huwa budget illi jolqot saffi differenti tas-soċjetà tagħna. Li kellhom bżonn ukoll, kellhom bżonn jiġu indirizzati. Huwa budget illi jagħti importanza lill-infrastruttura u d-dera u l-ambjent ta' pajjiżna u għalhekk ħadna ċerta miżuri li huma koraġġużi. Però hawnhekk rajna Peppi u t-telespettaturi jistgħu japprezzaw differenza bejn żewġ approaches. L-approach tal-oppożizzjoni li hija negattiva, li moħħa fil-bozzozz ħomor, kien isemmiha Simon Busuttil, issa tisemmiha tal-bozzozz qabdet ħafna. Hija sitwazzjoni fejn l-oppożizzjoni irhom jgħidulna b'dal bailout u għandna l-ikbar tkabbir fl-Ewropa. Oppożizzjoni negattiva ma ġara xejn. Min-naħa l-oħra għandna gvern determinat, gvern li qed iwetta u gvern illi budget wara l-ieħor irid jagħmel differenza għal Maltin u l-Awċin kollha. Grazzi. Nirringrazzjakom għax għalkemm kellna dibattitu sħun bejnietkom, kontu ċivili u m'għandix dubju li qed targumentaw fuq l-argument. Però ma nistax nirringrazzja lill-udjenza li għandi warajja. U jiena niddisassoċja ruħi kompletament ma' din l-udjenza. Li bir-rispett kollu ġabu l-partiti hawnhekk għaliex aħna biex ħadd ma jgħidilna dawk għandhom iktar minn dawk ngħidu lill-partiti biex iġibu. U daw ma waqfux jipprovaw ifixklu liż-żewġ kelliema dik il-verità. U jiena niddisassoċja u niddisapprova dan li ġara min-naħa tal-udjenza. U nwedkom li dil ħaġa ma terġax tiġri dal-programm. Għaliex nieħdu miżuri li ma tiġrix. Issa, bħala legali għandna l-agenda Malta.com, Pastarummo u Kendigel. Anka waqt l-sponsors daw irridu jitkellmu madhom anka fuq l-sponsors. Nirringrazzjakom u jiena onestament għaw il-politiċi għaw. Nixtieq nirringrazzja lilkom u lill-politiċi kollha ta' ix-xogħol illi tagħmlu għall-pajjiż. Għaliex taqalaw ħafna kritika, ma tajjeb li kultant ngħidulkom thank you. Grazzi ħafna. Il-lejl tajjeb.